Mela, nselmilkom, l-lun għanna xandira diretta, oħra, mija għandi l-Elix, dagata, nsellimlek Elix, l-lum, is-sitta episodju l-lum. U għahna nkomplu investigaw, l-lun maħna naqat fuq xandira online l-avukat Rodolfo Ragonesi u ħajtina aktar titkellem. Rodolfo? Iva. Et nisimawk. Għanna ftit ta' delay pala view, pala video. Ma japportax ma l-leħen et jistama tajjeb. Mela, nsellem il-telespettaturi minn irrit jina għatmana kif qed ngħid xandira diretta, kienu tagħmlu xi mistoqsijiet jiena hawnhekk inkun qiegħed ħankun qed narhom u nagħmilhom ukoll lill-mistiedna li għandi miegħi. Mela, Elix, ħareġ it-triti u dak ġimgħa l-oħra tħaddetna fuq il-pandemic preparedness plan, tajjeb, u propju ħareġ qabel wara il-programmi li kellna kemm miegħek u kemm mal-mistiedna l-oħra. Issa da ġifieri għandna hawnhekk f'idejna l-aħħar draft ħanejdu hekk għax da jaf jinbidel u jaf jiġi tajja aħjar jew allar. Qed nimmaġina anke kif qaluna l-mistiedni l-oħra illi suppost imur għall-aħjar la maċċettawx dak li kien hemm fuqu fil-passat ħanilqgħu fl-aħħar sena fl-aħħar diskussjoni ifisser illi suppost ħajmur għall-aħjar, ħanajdu għek. Mela, tiftaħ fuqu, jew, biex maħaddu xie n-nis, għaw zewġ tritis, kol darba nejda. Importanti, eżat, għaw l-International Health Regulations għaddej, li kull mandu bżon huwa il-maġġoranza sempliċi biex jgħaddi u dak jista' jiġi iffirmat immedjatament mill-Ministru għas-Saħħa, ġifieri f'Mejju li ġej, u mbagħad għandna il-Pandemic Preparedness Plan li huwa trattat ġdid illi għandu bżonn il-votazzjoni ta' 2/3 tal-pajjiżi biex jgħaddi u dan ħajġi diskussu xek fil-Parlament Malti għax huwa propju ġdid. Issa liħor l-International Health Regulations għandu 307 emendi illi vetu ieħor provajna tħattuhom hawnhekk imma għadhom kollox ma nafux hekk se jgħaddu. Jew li lanqas għadhom mhux forsi għadhom qed jiġu diskussi, dan qatt m'hemm xejn. Fuq l-ewwel waħda issa qatt m'hemm xejn għax kien hemm ġiex klawżoli illi għadhom ma ftemux fuqhom, suppost għandna jkunu nafu d-draft tagħhom f'Jannar. Ma peress li daw ġiex artikli ma ftemux fuqhom se jittardjaw li joħorġu draft għall-membri kollha tad-dinja kollha. Kien hemm daqsxejn ta' logħba għas-suppost ikun hemm 4 xhur fejn il-pajjiżi ikollhom l-opportunità wara d-draft jkunu jistgħu jitkellmu mal-nies tal-Parlament ta' kull pajjiż, imma peress li ma ftemux fuq dawn ġiex artikli dik in-naqra delay. Imma llum se nitkellmu fuq it-triti ġdida. Il-ġimgħa l-oħra tkellmu avukatu u tabib fuq dat triti u ħassejt illi għamilt dik naqra studju biex inkun nista' nitfa' dawl fuqha biex in-nies jkunu jistgħu jifhmu iktar x'hemm ġo fih basically. Imma rrid nibda minn meta bdejna nitkellmu fuq da triti, importanti li nsemmu illi ġiex treaties bdejna nitkellmu fuqhom fit-2001 fejn meta kien il-pajjiżi kollha inkluż id-dinja kien 2001 għandek raġun. Fej il-pajjiżi kollha kienu beżana tajjeb u kulħadd xtaq illi l-affarijiet isiru iktar effiċjenti iktar u aċċettaw illi jitkellmu biex jagħmlu amendments u jikkrejaw triti ġdid. Ma fir-realtà meta nħarsu lej l-iżvilupp, l-outcome tal-aħħar pandemic, nindunaw illi kien hemm oversights
minn ċertu nies li kienu ta' ċertu skola illi tawna x'nifhmu li se jmutu ħafna nies allura id-dinja kollha unfortunately ġo dis-sistema imwera li jajjena għax meta nħarses bdejda u il-treaties ninduna illi aħna bħala pajjiż żgħir inħoss illi se nbagħtu ħafna għax ħafna affarijiet mistoħbi illi n-nies stess se juħdu qata immens meta jindunaw se jolqothom basically. xinu eżattament li n-nies għandhom jibżgħu minnu? Għaliex l-aħħar darba ddiskutejna fil-programm li għadda. Mod qajjem punt interessanti. L-ispettur tas-saħħa Malta għandha s-saħħa li jekk titħabbar pandemija jew inkella emerġenza illi din bażikament tieħu over il-pajjiż u tagħmel li trid. Għandha saħħa iktar mill-Prim Ministru f'dak il-każ. Issa Da treaty se jinbidel, hemm se jibqa' hekk, da treaty ħanajdlek se jkun. Ma di fil-Kostituzzjoni qed ngħid hija Maltija. Ġifieri kemm hu iktar gravi t-treaty minn hekk? Ħafna se jkun gravi għaliex jimmerċ nkun l-arma n-nies ma ħjar ikun jafu. Ma qed insaqsik għax naħseb għexnija. Yes, għexnija. Kenna l-kontroll tagħha dik iż-żmien. Ġifieri il-miżuri kollha li ħadna f'pajjiżna ħaditha l-ispettura u x'isem Charmi. Kien hemm tliet xhur kull ma kien hemm ġifieri taħt. Imma bda triti aħna se niftehmu nintrabtu għal dejjem tajjeb illi niftehmu ma' kulħadd. Ġifieri aħna ma nistgħux ndabru rasna l-hemm laftemna li se nikkooperaw mal-pajjiżi kollha fid-dinja. Fi kull pajjiż se jagħmel barra mill-pandemic kull jum se jkun hemm dipartiment speċjali illi jmorru jħufu biex isibu pandemic. Kull pajjiż. Issa, l-informazzjoni jiġi. Ma jekk tiddikjara pandemija f'dak il-pajjiż ma jfissirx li l-pajjiżi kollha jiġu taħt pandemija. Tiġġaġġja, dak il-ħu jiġġaġġja. Għax inti l-informazzjoni jimru l-ħu. Il-poteri skont issa qed nitkellmu fuq International Health Regulations, qed nitkellmu fuq l-oħra. Treaty l-ġdida. Iż-zero draft. Iż-zero draft, is-CA plus. Ġifieri qegħdin ngħidu illi din ħadet is-saħħa qed tgħid li ħadet is-saħħa lil Tedros issa? Jiena indirettament aħna se nagħtu bħala pajjiż. Nagħtu id-dritt tagħna, se nagħtu il-pożizzjoni se nagħtu saħħa se narmu s-saħħa tagħna biex nisimgħu dak li għandu. Ma x'inhu x'hemm fit-triti dil-parti li qed tgħid inti illi f'dak fit-triti ġdid li qiegħed ħasbek din. All right, okay. Importanti li diment li se jkollok labs ġa kull pajjiż u kull lab se jagħmel ċert li prova jfittex pathogens, l-informazzjoni imur direttament bil-computer għand il-ħu. Il-ħu jiddeċiedi mbagħad x'livell ta' problema għandha dik il-pajjiż u hemm 4 senarji. Waħda tkun illi inti qabel ma jkollok pandemija u ma jirsistu illi suppost in-nies ikunu vaċċinati. It-tieni waħda tkun id-detection. Qabel ma jkollok pandemija. Huma mhijiex black on white, imma inti trid tifhem illi dawn iħossu illi il-vaċċin huwa importanti. Parti mis-saħħa tagħna. Qegħdin miktuba f'dak triti, jew għadu mhux lest, jew da ħajinbidel, għax qed tgħid li ħajinbidel. It-triti ġdid se jiġi kompletament ġdid. Se jitfassal ġdid. Dak li għandek hemmhekk f'idejk. Sewwa. Dak huwa l-aħħar draft. Li għandek inti hawnhekk fuq il-mejda. Li għandek fuq il-mejda, sorry, settu tiegħi. Da ifhimni, kull pajjiż se jkollu strateġija u l-istrateġija hija sempliċi. Inti jekk inti hemm ċans li għandek problema, qabel xejn tagħmel detection kif spjegajtlek ikollok labs tagħmel detection. Meta mbagħad
tagħmel detection u ssib li għandek problema, mbagħad hemm metodi bħalma kellna fil-COVID li għadda li kien hemm social distancing, mask, ħafna minn dal-affarijiet kollha basic. Dak huma l-istess regoli li toħroġ bażikament ir-rispettu tas-saħħa. Eżatti. Imma indirectly mbagħad inki jindikalek x'tip ta' mediċina u setuħu. U f'dat treaty l-istess bħalma ġara? Dan hija l-istess bħalma ġara. Imma f'dat treaty partikolari il-ħu se juhu rol importanti illi jipromovi il-mediċina li jħossu li qiegħda l-iktar importanti. Jagħmel ftehim ma' kumpaniji u qiegħda miktuba f'dik il-kuntratt they partner with us. Partner. Ġifieri dawn ma baqgħux regulators and they partner with us bażikament għax huma jgħidu illi se jixtru l-materjal prezz tajjeb huma se juħdu 10% bħala jiena lija commission. Ħajdu commission il-ħu biex jirregolaw. Ma użawx il-kelma commission, huma għalu donation. Donation. Użaw il-kelma donation. Ma fir-realtà daw saru partners 100%, black on white, edha hekk. Iġifieri, daw saru business entity. U se jagħmlu ċert illi kull pajjiż jikkopra wieħed mal-ieħor fejn wieħed m'għandux flus, li ieħor jislef il-flus, u aħna bħala pajjiż ċkejken meta għandna l-Afrika ma' ġembna jekk għandna ħafna vaċċini in surplus, aħna rridu obbligati bil-fors li nikkooperaw mal-pajjiżi kollha ta' madwarna. Allura kif qed tara huwa differenti bħala ftehim bħalma kellna fil-passat, tajjeb? Għax dan bidel mill-24. Dejjem qed jinbidel il-ħin kollu. Dik il-bidela nżammet lil-ħu tibqa' iżżomm partnership. Partnership fil-flus. Partnership fil-realtà, partnership anki fil-deċiżjoni x'tip ta' mediċina. Imma di ġarat anke per eżempju l-Ewropa għamlet l-Ewropea għamlet ftehim biex tixtri il-Pfizer. Ġifieri di ħad għamel l-istess ħan nitkellmu iktar fil-wisa fid-dinja kollha ngħidlek mill-Ewropa biss. Il-pajjiż xkont tip ta' pandemic għandu, ġak skont il-pathogens li ssir. Inti meta ssib pathogen partikolari imorru international jgħidu għandna dil-pathogen min għandu dil-mediċina kontra dil-pathogen. Qed tifhem. Allura automatikament la jagħmlu call out għalih pajjiżi li għandhom jew istituzzjonijiet. Ma pandemija tiġi tal-pajjiż biss. Epidemic. Imma started epidemic stage, mbagħad ovvjament. Ġifieri ħadd indaħal anke fl-epidemiji skont dan 100%, 100%, m'hemmx dubju. Issa, li rrid insemmi l-iktar ħaġa jiena. Sa tinsaqsik. Ġifieri, jekk issib epidemija skont da triti fil-pajjiż, ħajdu f'Malta ssib di tista' torda l-pajjiż empju jagħlaq l-airport, jagħlaq il-baħar. Żgur. Żgur. 100% palma għamilna fil-passat jiġri issa. Repetitive. Ġifieri le ma mhux il-pajjiż. Imma qed ngħidu l-pajjiż qas ħajkun jista' jieħu deċiżjoni u jalaq jew le. Never. Skont li qed ngħidu li hawn dal-ftehim. Ġifieri ma taqbex il-Kostituzzjoni sa nsaqsi Rodolfo. Okay, very simple. Inti se tifferma triti u tfisser li taċċettajt it-triti kif inhu u inti lest li tagħlaq għajnejk għax aċċettajt. Ġifieri inti il-Kostituzzjoni mbagħad ma tidħolx fiha għax armejta ġo dazbin. Fimta? Mela ħandu Rodolfo. Rodolfo, x'taħseb minn din? Ġifieri aħna ħantilfu id-dritt hawnhekk li tas-sovranità biex hekk tiġi. Iva, l-għunet qed nidher li l-istampa jew in-nies qed jarawk għax inti mhux qed tara, inti għandek kamera differenti fuqek. Okay, ferna, all right. Mela, kif diġà fil-fatt semmejt xi programmi preċedenti, il-problema hi illi anki jekk inti tuża il-kelma rakkomandazzjoni ma jfissirx illi inti għandek l-għażla illi taċċetta dik ir-rakkomandazzjoni jew le. Kif għandna diġà fil-Kostituzzjoni ta' Malta, pereżempju, fuq ir-rakkomandazzjonijiet tal-Prim Ministru, pereżempju, il-President irid jaġixxi. Jew inkella jieħu rekomandazzjonijiet tal-Prim Ministru jew il-kap tal-Oppożizzjonijiet imma mbagħad tal-Oppożizzjoni imma mbagħad jiddeċidi hu fid-diskrezzjoni tiegħu.
Mela, il-fatt li inti ħatuża il-kelma rakkomandazzjoni ma jfissirx li hemm l-għażla tal-pajjiż. U ħafna drabi ikun hemm coercion, daqskemm kien hemm coercion kontra n-nies, jgħidu le inti xorta għandek il-libertà ta' tiddeċidi tittaqab jew le, imma mbagħad ma tistax issifer. Dan l-istess ħaġa, jagħmellek coercion fuq il-pajjiż, jgħidlek jekk inti m'intix ħassegwi ir-rakkomandazzjonijiet tagħna, mela jiena għalfejn għaddejtlek dawk il-flus kollha biex inti tfassal il-programm tiegħek, pereżempju. Għaliex inti ikkommettejt illi ħatimxi fuq il-policy ta' One Health li ħan nippruvaw infasslu. Għax li mhix ħadd tiġi One Health, inti ħadd tiġbed linja u ħadd ħajjiġbed oħra. Jiġifieri dik hija l-problema, dik hija problema in ġenerali tal-politika d-dinja kollha, illi jilagħbu ħafna bil-kliem. U inti taħseb li inti covered, u mbagħad x'in tibda tara kif jgħidu l-Ingliżi you read the fine print, tibda tara li m'intix covered. Ġifieri dawna mhumiex ħajjekmandawk, imma jirrakkomandawlek. Allura is-sovranità mhix direttament tiġi minsusa. Għax jekk inti fil-fine print jgħidlek illi inti trid timxi skont ir-rakkomandazzjonijiet tal-WHO. Rakkomandazzjoni jkun ma jibqawx rakkomandazzjonijiet jekk jgħidlek inti trid timxi fuq ir-rakkomandazzjonijiet, x'inhu ma rakkomandazzjonijiet? Il-kelma ġibek, imma fil-fatt mhumiex huma istruzzjonijiet. Jiena li istruzzjonijiet dal-trid iġġid. Għalja ma tmux kontra Kostituzzjoni artiklu 6 pereżempju. Lex inti tfajta lem, inti jekk iżek kellek karozza minflok beħejta tajtu ċavetta tajtu suq bija. U inti ddeċidejt li il-karozza jgħangu b'arxti. Għaxid deċidejt il-defense biex tagħmel trattat. Għandek Kostituzzjoni. Il-Kostituzzjoni tgħidlek illi biex inti tiġi obbligat fuq trattat li huwa kuntratt bejn il-pajjiżi, inti trid tirratifikah mill-Parlament. Ma liġi ratifikat, ma tistax ma tiġi tgħid għax il-Kostituzzjoni ola minn xi trattat internazzjonali. Le, għax inti intribat. Diġà semmejna dan diskors. Għandek bżonn il-qbil totali. Ja, inti aċċettajt, ma tistax tgħid għax għandi l-Kostituzzjoni, għalhekk il-Parlament irid jiddeċidi qabel ma jiffirma, qabel ma jirratifika, għax il-Gvern jiffirma, u mbagħad il-Parlament jirratifika. Qabel ma jirratifika jara, aħna skont il-Kostituzzjoni kif qegħdin. Aħna diħa toħdilna is-sovranità. Hawnhekk ħanara il-fine print illi fil-fatt ta' parsi jgħidu rakkomandazzjoni u mbagħad ma tkun rakkomandazzjoni xejn, mela minix ħanirratifika. Imma malli tiddeċidi li tirratifika, u bada sekku ma troppo tardi. Mela hawnhekk aħna qed nitkellmu raġa ngħid ħalli nisifmuna fuq Triti ġdid. Fuq triti ġdid. Mela dak jiġi jitkellem il-Parlament. Il-Parlament jekk ma jitkellmu sew, nistgħu ovvjament isna l-Kostituzzjoni inwarbuha. Jekk jgħaddem il-Parlament, jekk tgħaddem il-Parlament, mela huwa tajjeb jibda jitkellmu issa l-Parlament jew jitkellmu dan. Jekk inti saqsihom jgħidulek aħna m'għandniex id-dokument f'idejna finali. Finali għax huwa draft. Jridu il-dokument komplut. Mela da rridu nistennew. Għalhekk fi Jannar ikollhom 4 xhur ta' discussion. Jridu minn Jannar sa Mejju. Dak l-idea suppost. Min ħajkollu. Suppost il-Parlament sħiħ kollu kemm hu jridu jitkellmu għandhom 4 xhur jitħattu jekk iridu. Ġifier mhux wara Mejju jitħattuh. Le, draft? Le, ovvjament, anki wara Mejju għandek 18 months. 18 months. Eżatt, 18 months. Imma il-triti jiġi zvelat, prezentat, 4 xhur qabel. Biex inti jekk trid first May tifferma. Mhux first May, I think it's 18th May jekk Minister Isbal. Met ċaħġek 18th May. Ġifieri day +1 jew day +2, jekk inti konvinti li triti tajjeb għalik. Il-Ministru tas-Saħħa jista' jifferma mill-ewwel. Imma jifferma għax għandu il-ratifika tal-Parlament. L-ewwel tkollu ratifika tal-Parlament. Il-bida qed jgħaddem il-Parlament jaċċetta għandu bżonn il-50+1 il-Parlament jew inkella il-żewġ terzi. Sekonda. Le mhux żewġ terzi. Maġġoranza normali. Imma hemm distinzjoni bejn tiffirma trattat u tirratifika trattat. Il-trattat jiġi negozjat bejn il-delegati li jirrappreżentaw il-gvernijiet.
imorru jiltaqgħu f'xi konferenza, convention, u jiddeċiedu fuq il-draft finali u jiffirmaw, il-gvern ikun iffirma. Malli jkun iffirma ma jfissirx li jiġi in vigore, kif ngħidu aħna l-avukati, ma jiġix in force. Jiġi in vigore biss meta mbagħad jarraħ il-Parlament. U l-Parlament jiddeċidi hux ħajirratifika dak it-trattat jew le. Ġifieri tista' iffirmajtu imma mbagħad ma ratifikax. F'dal każ, imma fl-International Health Regulations hija storja oħra għax ta' kolmhom emendi. U dak hemmhekk il-Ministru jista' jiffirmah mingħajr ma jitħattu il-Parlament, mingħajr ma jirratifikaħ il-Parlament. U li semmejna għax fil-programm preċedenti li tellajt inti, Mario, illi hemm ħafna tibdiliet u emendi illi qegħdin inaqsu il-poteri illi kien ħajkollu il-World Health Organization. Il-problema hi illi dawn il-recommendations, dawn l-emendi l-ġodda illi ġew id-draftjati minn għalija fit-30 Ottubru, ħafna minnhom ġew id-draftjati mill-pajjiżi illi semmejna huma id-developing countries, ħanajdu hekk. U mhux il-pajjiżi iktar sinjuri bħal l-Unjoni Ewropea, l-Istati Uniti, l-Awstralja, l-Kanada, li huma ta' bilħaq l-ex kolonialisti. Jiġifieri l-ex imperi ħadu l-inizjattiva illi jippruvaw iddaħħlu emendi illi kienu drastiċi ħafna. Issa hemm counter changes, emendi, mill-pajjiżi l-oħra. Il-problema hi li ma ħajaddu fl-aħħar mill-aħħar, mhux inbilli tgħid għax issa waqqawhom dawk, għax il-fatt li ġew introdotti oriġinarjament f'Mejju jew Marzu, ma niftakarx kux Marzu jew Mejju, ġew introdotti mill-Ewropa, mill-Unjoni Ewropea, l-Awstralja, l-Istati Uniti, u l-Unjoni Ewropea tinkludi Malta. Iġifieri għalhekk aħna tellajna dad-dibattitu. Iġifieri inutli noqogħdu ngħidu isma' ma naqblux ma pereżempju dawn il-proposti, jekk il-proposti ħarġu mill-Unjoni Ewropea. Dik li koħan saqsi problema kbira. Dik il-problema. Issa biex noqogħdu issa ninħbaw ngħidu għalli għax l-Indja oġġezzjonat ta' pereżempju, jew ħafna pajjiżi Afrikani oġġezzjonaw tibżid moħħna mis-sieħ mhux ħajgħaddu. Il-problema hi illi kienu din jippruvaw jgħadduhom minħa tal-Ewropa l-Istati Uniti. Din hija the power play. Din hija il-problema li n-nies jridu japprezzaw. Qed ngħid sew jien illi dan il-pandemic preparedness plan ġie xprunat ħanejdek mill-iktar mill-Unjoni Ewropea ħarġet bih. 100%. Dawn huma l-ikbar partners wara l-World Economic Forum. Ġifieri World Economic Forum naħseb iktar partners b'saħħithom mill-EU, imma unfortunately hawn lob kbir di telenovela isa ta' health issues li se jsamruna fir-realtà. Se jsamruna ta' vera. Il-fatt li Malta għad ma t-nizlet, ma għamlet xie emendi għaw tibdiliet. Problema, ħamlan marritek l-ħar darba, laqas kienem komment wieħed tal-Maltin. Appunto, imma palest għalek qed nasal għal din, iġifieri Malta qed toqgħod fuq deċiżjonijiet jew ħad toqgħod fuq dak li tgħaddi li tgħid l-Unjoni Ewropea. 100%. Iġifieri qed tinnegozjalina jisal iktar l-Unjoni Ewropea. Foreign policy ta' Maltek tagħmel fuq kollox, ma toġġezzjona fuq xejn. L-iktar ħaġa li hija drastika. Ma jistax ikun ikollok pajjiż Iva, jkollok pajjiż fejn taċċetta kollox mingħajr ma tinnegozja, jiena ma nafx, jiena negozjantu, jien negozja. U iktar ma jkollok sitwazzjoni imwerra, iktar tinnegozja tajjeb. Qed ngħid sew? All right, Radolfo. Il-problema li ma nkunux nafu jekk fil-fatt Malta kienet involuta fid-deċiżjoni fit-tfassil tal-Unjoni Ewropea. Semmejna f'programm preċedenti illi hemm l-awtorità li waqfu fit-2021 minn għalija jew anke s-sena l-oħra 2022. Il-HERA, H-E-R-A, semmejni diġà, ġifieri forsi Malta tat l-input tagħha, imma l-puntu illi issa il-forza
mill-Ewropa biex tfassal dil-politika ta' saħħa qed toħroġ minn din l-awtorità tal-Ewropa. Illi ta' bilħaq għandna ngħidu illi ftit snin ilu suppost skont it-trattati tal-Ewropa stess, is-saħħa, is-settur tas-saħħa kellu jibqa' taħt fl-ambitu fil-remit tal-pajjiżi. Ma baqgħetx. U issa dit bidlet. It's very serious, eh? Għalhekk semma Dr. Michalli. Kont ħanejdlek. Eżatt, dak tibta fatter. L-Ewropa bdiet, pereżempju, b'4 tasks, b'4 poteri. U minn 4 spiċċat 10. U ma għadx jidħol fid-dettall, imma dak huwa dettall. Rudolf in parallel. Ir-rimit tas-saħħa. U issa l-Liberek għandha r-rimit tas-saħħa. In parallel hemm ħafna affarijiet għaddejjin in sequence li barra mit-treaty digital ID, travel locator, CBDCs, electronic money, li huwa se Mela, dak ma mhux qegħdin fl-International Health Regulations. Meantime, dak ma xi ħaġa oħra. mixjin imma xi ħaġa oħra. Le, no, imma dan huwa fil-plant li nagħmlu programm ieħor. Mhux wieħed. Imma da CBDCs parti mill-pjan tagħhom li linkjaw anki l-health. Il-CBDC? Mela. Ġifi fuq il-moneta biex fuq l-electronic money. U minn barre kemm is-17 Sustainable Development Plan li taqa' fit-treaty l-ġdid. Il-One Health, meta jsemmu l-One Health, issa se ngerfxek Mario, ħangerfex il-kulħadd. Għax kulħadd qed jaħseb li l-treaty qiegħed fuq il-human beings biss. U għaw qiegħda l-biża' tiegħi. In One Health jekk tmur f'dak l-index jispjegalek illi qiegħed għall-annimali, għall-insetti, għall-pjanti, għall-ilma, għall-annimali, għal-CO2, ma jgħidlek CO2, jgħidlek il-kelma environment, għara kemm huma edukati, għara kemm huma careful xużaw bħala. Artiklu 4 fatti. Eżatti, prosit. Allora One Health, f'daqqa waħda, aħna law niffermaw dak it-trattat, se jkollna mhux problemi ta' pandemiji biss, se jkollna problemi ta' dinja kollha. Ara kemm se jkollna pandemics. Jew pandemic, jew kriżi. Għax issa tgħidlek għandek kriżi globali fuq ħaġa pereżempju ħansemmuha ta' l-ilma, jew xi ħaġa oħra. Mbagħad minn hemm tibda timponi u l-pajjiżi. Għalhekk spiċċajna li l-Ewropa ma kellix rimit ta' saħħa. Issa għandha r-rimit ta' saħħa u r-rimit ta' saħħa issa tant kiber illi qed ikopri mhux ta' saħħa tan-nies biss kif qed jgħid Alex, imma jaffettwa l-ambjent kollu. Tista' tgħid kif semmu. Jiġifieri minn hemm ħajkollok mhux kontroll daqs kemm kellek fis-sena tal-Covid, ħajkollok ħafna iktar. U sitwazzjoni, Rudolf, li dejjem jitbiddel, kull minuta, kull xahar, jitbiddel l-ambjent tal-insetti, l-ambjent tal-arja, l-ambjent tal-pjanti, Allura aħna se nkonna problemi, si jitfaw problemi fuq spallitna, u se konna nħallsu aħna minn ġobutna x'qeda ċara miktuba f'dil kontrat, aħna rridu nħallsu lill-WHO isu kera, isu administration fee, tajjeb tax-xogħol tagħhom. Allura aħna mingħajr ma rridu minflok qed ninvestu ġo pajjiżna issa se jkollna inqas flus għax se jkollna nagħmlu ċert li flus huwa available għad-dat ħarbit kollu. Qed tifhemru? Tħallas il-min ħaj jispiċċa jikontrollak. L-istorja tal-bniedem. Eżatti. Mhux tal-li hemm ċans li ħadd ieħor ħaj jikkontrollilna, imma inti ħatħallsu ħalli kun jista' ikollu iktar miżuri biex jikkontrollak u tħallsu. Din għandek artiklu 4 u artiklu 5. Importanti. Fuq is-saħħa waħda, fimni għax taqra. Eżatti. Issa wkoll biex insemmi f'Diċembru li ġej se jagħmlu rekomandazzjoni illi jikkreaw special branch of disinformation jgħidula, għarax kliem zbieħ jużaw.
Disinformation Branch. U biex tkunu tafu, il-gvern tagħna diġà għamel sponsor għalija. Disinformation Branch. Eħa, jisima Biex naqsu disinformazzjoni skont huma. Interest of Justice. Fi huma jieħdu interess li jkun hemm ġustizzja illi ma jmurx ikun hemm bniedem bħal Makala jgħid minn fommu illi jista' timprovja s-sitwazzjoni u l-vaċċin jista' jsir aħjar jew war jew l-vaċċin għandu xi ħaġa mill-ewwel. Ġifieri hawnhekk ħajkun hawn attakk fuq il-libertà tal-espressjoni. Mario, għax mhux inbilli tuża l-kelma disinformation, huwa newspeak kollu tan-1984 ta' George Orwell ibidlulek kelma biex jippruvaw jippuxjawlek sistema totalitarja qadim. Iċ-ċensura, il-propaganda. Għax inti minint biex tiddeċidi x'inhi informazzjoni u miżinformazzjoni u diżinformazzjoni. Inti ħadd tispiċċa ħadd tkun il-judge, jury and hangman. Mela ħassaqsi tagħlaq għal ħadd ieħor. Għax inti tiddeċidi illi dak li qed jgħid ħadd ieħor huwa ħażin. Mela inti ħadd tiddeċidi li tagħlaq ħalqu. Ma ħadd tiddeċidi min qed jgħid sew jew le. Ġifieri, da inti qed tgħid illi Malta Malta. Scholarship lill-Institute of Interests of Justice issa jew qed ifornu bniedem biex jistudja, ovvjament scholarship hekk tiġi, qed iħallsu student biex jaħdem ġodi l-Institute li jgħidula l-IOJ. Issa l-IOJ se jagħmlu minn kollox biex jidaħluha fit-treaty u l-amendments li qed nitkellmu fuqhom li għadhom fil-misturi titkellmu fuqhom u ovvjament fuq dat-tratt il-ġdid. Ġifri jien se jkollok skwadra ta' nies nistgħu nsejħulhom minn issa IOJ, what stands for? L-SS ġodda, dak se jkunu ishom SS, illi jmorru fuq stazzjonijiet bħal daw jibblokjaw jgħalquk għax inti kellek bniedem tkellem kif qed nitkellem jien illum. Eżatt. IOJ. Tfisser xi ħaġa Interest of Justice. Interest of Justice. It's a censorship association. Ġifieri daw qed jippruvaw, ngħidu hekk, daw qed jippruvaw. Approved ġifieri għal-ġieħna. X'hekk tiġiju. Daqqiet International Health Regulations qed nitkellmu. Le, this is outside, they're recommending. Xi ħaġa oħra Għax inti li ħanajdlek inti jekk għandek trattat bħal dak biex issegwi li ma jiżgwidax ma jmurx ħażin, huma tiġà semmu illi jridu jikkontrollaw il-medja kif titkellem biex il-science ma jiġix misinterpreted tajjeb. Allura qed jirsistu illi dil-iskwadra li għana ħansajħuru tal-SS, għax importanti. U da għet jamlu għal-ħu din? Il-ħu issa naħseb tkun in partnership with ħu. Din għanna xie dokumenti xaħġa biex nikun nistaw. Siba. Interessanti. Biex il-Gvern Malti għamel sponsor, ovvjament, it's quite Le, importanti li naraw il-Gvern Malti kif daħal fija din, eccetera. Rajta dal-axħar. M'għandix idea. Mario, jekk nista' ngħid, da mhux kwistjoni tal-ħu biss, għax l-Ewropa stess qed tieħu l-inizjattiva illi iddaħħallek policy ta' censorship. Għax qed differenzjalek fact-checking u min huma dawn il-fact-checking u x'jiddeċidu huma li ħajjagħmlu fact-checking fuq. Qegħdin jifferenzjaw ħafna campaigns kontra diżinformazzjoni, eċetera. Jiġifieri anki mill-Ewropa stess ġejja di mhux kwestjoni tal. U wkoll anki fuq il-Google, fuq il-Facebook, fuq il-platforms, inti ma tistax x'tagħmel. Tiġaġrat bl-algorithms tinduna li. Mela hawnhekk għandna Dottor Aragonesi attakk ieħor fuq Kostituzzjoni fuq l-artiklu 4 tal-Kostituzzjoni ta' 4. Jiena lija u ħanajda Ministra Mario. Jiena lija dal-kuntratt naħarbu minnu mill-aktar fis possibbli. Imma appar dal-kontrat inti qed tgħid li hemm it-trattat li qed nitkellmu fuq illum. Hija ma bdaw kumba xorta. Għax se nkompli nispjegalek x'hemm fih. Dak it-trattat naħarbu minnu mill-aktar fis possibbli.
Għax ma nistawx peress li aħna beżana imbijaw lilna nfusna u nsiru iktar skjavi mill-li aħna. Nistgħu naħarbu minnu l-Unjoni Ewropea qiegħda ħanajdlek, at the end of the day. Iwa, tittadja minn ġol parlament, il-parlament għajdlek le. Daqsek. U ħana meta għandna parlament jilaq l-Ewropa, ħanajda straightforward. Taħseb inti. Bil-kukki, I'm sorry. Mela allura. Għalhekk aħna għandna nitkellmu Mario dawn l-aħħar 3 snin. Dawn l-aħħar 3 snin 4 Mario għaddin nitkellmu fuq il-problema tal-globalizzazzjoni. Għax il-poter qed jimxi lejn il-globalizzazzjoni u l-globalisti u qed titbiet mill-pajjiżi. Din il-problema. Ġifieri jekk hux każ ta' saħħa, jekk hux każ ta' xi ħaġa oħra, jew każ ta' cashless society, jew affarijiet oħra. Ġifieri il-globalisti qed jiddettaw. Nafu li teżisti l-World Economic Forum. Illi huma gburin kemm għandhom saħħa u influenza fid-dinja. U mhux huma biss kif semmejna hemm ħafna entitajiet oħra bħal semmejna l-Council of Foreign Relations, Trilateral Commission, dawn huma nies imlaħqin ħadd ma ġie votat, elett minn xi poplu, minn xi mkien, daw jiġu eletti minnhom infushom, mid-dinastiji, mill-poteri, u mbagħad imorru wara l-kwinti biex jippuxjaw il-policies tal-gvernijiet, tal-Ewropa, tal-hu, etc. Mela, ħanilagħba tal-avukat tax-xitan. Għax qed nipprova jien. Tajjeb. Enneħħu il-pandemic treaty. Enneħħu ma niffirmaw xejn, ma nitlux dawk. Tajjeb, tiġi pandemija, il-gvern ħabbar ġedu la palissa sat emerġenza tajjeb u l-ispettur tas-saħħa xorta timxi mar-rekomandazzjonijiet li qed tagħmel il-ħu. Ma fermajna xejn aħna. Tajjeb, x'ikun rbaħna? Iwa ġara fil-Covid. Kellna ċensura fuq il-Facebook, kellna ċensura fuq kullum kien. Ġifieri da, bieħ. Ma li kikun rridu, kienu ħorġu mill-oħra ta' jekk kikun rridu. Although there's a treaty, it's being gratified. Nista' naħorġu man bad. It's being gratified. Allora once it's ratified, you're not in, you stay out of the ratification. All right, ma tista' ħanoħorġu. Il-Facebook ħajja pajsus, warajk. Il-fact checker pajsus warajk. Jekk għandek il-pass, green pass, whatever it is, ma tistax issifer bih. Ġifieri inti. Human rights inti, Tiġġieled, imma aħna ġilidna bil-human rights u għadna każ kostituzzjonali. U għaddew sentejn u għadna għaddet il-pandemija. Jippreferi jimxi bil-mod, tajjeb, għandek orti li ħobb jitlef il-files, għandek orti ħobb jitlef il-videos, all right? Mbagħad tistenna 5, 6, 7 snin, 10 snin biex tuħu rights tiegħek għalija. Skużani, dak mhux demokrazija. Mhux hekk. Falliment kbir. Għalhekk qed ngħidlek jien kwedex bil-BBC għaddibti għada. Iva, imma jiena peress li jiena. Il-problema hija dejjem l-istess waħda. Aħna fil-1964 ħadna l-indipendenza. Ma jfissirx li mbagħad xi nieħdu deċiżjonijiet aħna id-deċiżjonijiet ħajkunu tajbin. Imma l-puntu illi deċiżjonijiet noħduhom aħna l-Maltin. Issa tajbin jew ħżiena, noħduhom aħna mhux joħodhom xi ħadd mill-Ingilterra jew minn Franza jew mill-Ġermanja, eċetera, eċetera. Dak huwa l-punt. Jiġifieri inti semmejt illi xorta waħda għajkonna l-indipendenza u xorta nistgħu nafġuha u nerġgħu indaħlu ħafna policies li huma restrictive ħafna, iva, ma l-inqas niġġilduha fuq l-art tagħna. Għax għadha fitada kif ma niġġilduha. Tipprova tipperswadi il-min qiegħed timexxi deċiżjonijiet, eċetera, eċetera. Ma niġġilduha ġilidnija. Xirbaħna. Aħna żgħażagħ imorru l-università, Mario, biex jitalmu biex imexxu pajjiżna fuq kollox. Importanti din l-insemmu. 100%. Insaħħu pajjiżna biż-żgħażagħ li huma lesti li juħdu r-rollijiet importanti.
jiena qed nifhimkom, qed naqbel magħkom, imma qed nkun qed naħoloq din biex speċi da. Imma jiena li qed ngħidu li da nagħmlu x'nagħmlu u nagħmlu kif nagħmlu, tajjeb xorta ħajkonna l-intħil żgur. Inqas ħafna inqas. Inqas mhux naħseb. Qed tiddependi mill-inċett li qed imut pereżempju. Naħseb inqas mhux. Li l-pjanta li saret skarsa, peress li saret skarsa, u qed jgħidu li hemm id-djar ma' ġemba jgħidlek orajt ma jistax ikun hawn iktar djarraw għax qed tmutlek dik il-pjanta. Ejja ħammexxukom ġo city, smart city, ejja ħanimxukom law. Il-kampanja trid tkun mingħajr ma jkun abbużata. U semmija hemm ċerti kriterja illi jgħidlek use of land can create malaria. I read. Iġifiri, u noqogħdu attenti hawnhekk għax jużaw kliem speċjalizzati illi peress li aħna qed inħassru d-dinja, aħna l-problema huwa l-umanità. U fir-realtà id-dinja mingħajrna tista' ssowwi li nafisha, imma daħlulna ġo rasna illi aħna l-problemi tad-dinja kollha. Which is misfortunate. Imma ħanajt ħaġa waħda li sanajlek vera importanti. Għax meta jisemmu li se jagħmlu daw il-labs u jiċċekkjaw li hemm pathogens u mhux whatever. Qed rrid insemmi illi fil-proċess biex jġennuna nifmu li għandna l-climate change, għax semmu anki l-climate change fil-triti l-ġdida, ma jsemmux li hemm il-harps madwar id-dinja kollha, li hemm 18 il-harp. Mixowlin preżentament. Il-ħarb taf x'tagħmel, Mario. Il-ħarb tikkrea enerġija fis-stratosphere u ssir microwave. Għalhekk ikollok klima unstable u min huma daw in-nies li huma parti mill-ħarb. Huwa l-istess nies li qed imexxuna l-1%. Oltrek. Imma x'iridu jagħmlu l-ħarb. Ma dix idea fuqha. Ma jekk trid min jrid jistajmu fuq l-internet u jifsibu HAARPS, harps plural, harp waħda, 18 waħda u meta tixel waħda jew tnej tibdel l-atmosfera f'dik iż-żona. U x'inhu l-użu tagħha li jagħmlu l-ħarb? Weather manipulation. Jiena weather manipulation. Attenta, this is a business enterprise by the 1% Ashkenazis that want more and more and more of us. They're not going to give up. Okay? Bin barrek jitfawna il-cantrails, issa toħxaj li kemm ġizmux cantrails, tħares li jisema ta' Rom. Le, imma għandi dubbi Itħallat il-ħarb mal-cantrails tajjeb u jkollok il-fallout tal-cantrails fl-art tiegħek qed tikkaġuna għar mill-li qed jipproponu mhux bil-fors se jmutu l-inċetti, mhux bil-fors il-pjanti se jmutu, u ma jaħjudna it-tort tagħna. It-tort mhux tagħna, it-tort tal-1%. I'm very sorry. Min barrek għanna l-famuż CERN. ċelu? CERN. In Switzerland. Meta jużawa, meta jixeluwa, l-atmosfera fl-Ewropa tinbidel. Allura di mhix parti mis-soluzzjoni li huma jgħidu il-World Health, qed jitkellmu l-health, ara kemm huma miljin bil-health. Imma l-affarijiet li huma l-iktar ħaġa importanti mhux qed iħarsu lejhom. I'm sorry, Joe, meta jisplodu l-Nord Stream pipeline, tkellmu il-WHO l-isploda. No. Kemm ħarex 200 fl-arja. Iktar kemm jiena u inti Malta kollha f'salt għal biljun sena nużaw, imma Alla jbierek l-Amerika rridu jisploduha. Tajjeb. U hemm oħra nixtieq ngħidlek, Mario, fl-Antarctic li aħna ma nistgħux immorru għax out of bounds għalina, hemm scientific geological station li qegħdin bil-probes taħt l-art u meta jridu jitfaw enerġija taħt l-art. Mario, issa dan allura mhuwiex parti. Jagħmlu xiex l-enerġija, dawn m'għandix idea ovvja. Għajtek malajna. Meta xellu l-ewwel darba, tajjeb, fin-New Zealand kellhom earthquake. Christchurch. Xellu l-ewwel darba. Imma Alla jbierek ħadd ma jafhom dawn l-aħrarijiet, jien l-istupidu li jien nafhom biss. Imma jien minx conspiracy theorist, imma hawn conspiracy hawnhekk. Rridu noqogħdu attenti. Mhux qed insemmu l-gwerer, all right?
li gwerer huwa parti mit-taħwit. Allura il-World Health, nitkellmu health li mnies imutu, dak mhux importanti. Tajjeb, issa ma rridx nżgwieda u mur. Jiena nkun nismijak dawn ma nafx bihom jiġifieri fis-sens ħafna minnhom m'għandix idea fuqhom. Jiena għamilt studji Jiena li naf fuq weather modifications huma dak cloud seeding li huma rikonoxxuti li jitfgħu insomma. Wasalna f'dan l-istadju għax hawn il-ħart. Biex tagħmel ix-xita. Hawn CERN u hawn l-Antarctic Geological Station. Għalhekk wasalna f'dawn l-istadju fejn l-annimali u l-inċetti u l-pjanti u xita ma jaqax, mux bil-fors ma jaqax, jekk inti għandek atmosfera tfajtu microwave, mux se jkun hemm umdità fil-clouds, mux se jkollna xita, għax qed id-Davos, taf x'kellmu l-aħħar darba fil-Davos, l-ilma, għax jafu li għamlu failure fuq il-vaccines, imma bl-ilma se jirnexxilhom, għax l-ilma se jkun daqs id-deb biex tixtri. X'inhu l-pjan, the population? Le, għax semmejt li ħafna lista sħiħa. Ma laħwa, nistaw forsi nerġaw. Għandek raġun, Rudolf. U s-suġġett tal-lum. Ideja fuq dawn iġvi m'għandix 1% idea. L-ura għal-pandemic treaty. L-ura s-saċċa konna qegħdin wasanna fil-libertà tal-espressjoni. Sewa? Mela. Ma xtaqt ngħid xi kemmtejn fuq di għax mhix kwestjoni biss ta' libertà tal-espressjoni, libertà anki ta' azzjoni. Kif dejjem ngħidu illi meta tiġi inti biex tiddeċiedi x'ħadd tieħu bħala mediċina pereżempju, għandha tkun id-deċiżjoni tiegħek tal-individwu. Ġifieri inutli toqgħod tgħid jien għandi libertà ta' espressjoni ma m'għandix libertà x'ħandaħħal ġo ġismi, dik hija kważi iktar importanti u x'hekk. Il-libertà ta' espressjoni biex tissalvagwarda d-demokrazija. Imma il-libertà biex tiddeċidi x'ħaddaħħal inti ġo ġismek biex tissalvagwarda is-saħħa tiegħek u ta' min qiegħed taħtek u x'hekk. U jiena xtaqt għax naħseb forsi ta' minni ċaraw il-punt illi hawn ħafna diskussjoni fuq minnu anti-vaxxer, jew pro-vaxxer, eċetera. Jiena xtaqt niddikjara. Jiena il-ħsibiet tiegħi. Jiena minix anti-vaxxer. U laqqas mina vax pusher biex niftehmu għax inti jekk għandek iswed għandek abjad, jekk inti għandek anti-vaxxer mela għandek xi ħadd in-naħa l-ħoroġ li jispiċċa huwa vax pusher. Jiena minix la wieħed u laqqas li. Jiena iktar minn daw, jiena qiegħed anti-vaccine mafia. U minix qed nuża dil-kelma mod eżaġerat, għax jiena xtaqt insemmi 23 pointers, 23 indicators illi fil-fema tiegħi l-industrija tal-vaċċini qed timxi triq li hija industrija mafjuża. U għaliex qed ngħid hekk? Għaliex fl-aħħar mill-aħħar id-deċiżjonijiet jekk ħajjittieħdu minn Malta, jekk ħajjittieħdu minn xi dipartiment, mill-ħu, mill-Ewropa, eċetera, eċetera. X'deċiżjonijiet ħajkunu? X'rajna dawn l-aħħar 3 snin? Kien hemm pandemija, għalqu n-nies ġewwa, eċetera, eċetera, bil-maskri, imma fl-aħħar mill-aħħar għal xiex waslu daw kollha biex in-nies imorru jittaqbu. U l-biċċa kbira tan-nies ħasbu tajjeb u ħażin illi malli kienu ħajjittaqbu kollox kien ħajjiġi back to normal. Ġifieri dak kien parti mill-endgame. Issa hawn min forsi ma jaqbilx miegħi ma kienx parti mill-endgame, imma hawn ħafna nies illi jekk femuha ammur nittaqab u kollox jiġi back to normal. Mela, inti trid tara l-endgame mhux kwestjoni ta' pandemija jew ħu eċetera, jien fl-aħħar mill-aħħar anke jekk hemm 20 pandemija, jien għandi l-għażla, id-dritt illi niddeċidi jien kif ħan nissalvagwarda is-saħħa tiegħi. U jekk jiġi xi ħadd tiġi industrija li jiena għalija hija industrija mafjuża u ħanejt il-għala, jiena għalija dika qed tixali l-ambels kollha. Għaliex qed ngħid li l-vaċċini huma it's a vaccine mafia industry. Għaliex meta nara illi l-Ewropa stess
hemm investigazzjoni fuq il-procurement tal-vaċċini tal-COVID li ipprokurawlek jekk minix qed niżbalja xi 4 biljun vaċċin. 4 biljun vaċċin għal popolazzjoni ta' 500 miljun inkludi t-tfal iż-żgħar. Ġifieri 10 vaċċini għal kull persuna. Meta fil-bidu għalunna isma' għandek tittaqqab darbtejn u mbagħad daqshekk. Hekk għalunna u mbagħad wara qalu x'issa forsi ħandaħlu l-boosters. Jiena għalhekk jiena nibda naħseb ħażin. Jiena naħseb ħażin li hija ħaġa mafjuża wkoll meta inti tagħmel dawk il-procurements eżaġerati. National level, European level, etc. U inti ma tgħaddix due diligence tal-kumpaniji li inti qed taħdem bihom. Meta inti taf illi ċerti kumpaniji illi ngħatawlhom dawn il-kuntratti għamlu iktar profitti milli qatt tagħmlu kumpanniji fl-istorja tad-dinja u dawn l-istess kumpanniji kienu ġew condemned jew għamlu out of court settlements ta' biljuni ta' dollari. U euro għaliex? Għax inqabdu, ibabsu fil-studji tagħhom, jixtru il-public health officials, jixtru it-tobba. Mhux jien qed ngħidlek, għamlu Google search u għaraw id-dikjarazzjonijiet tad-Dipartiment tal-Ġustizzja ġew l-Istati Uniti. Għandek raġun. Il-press conference li għamlu. Jiġifieri dawn ġew kundannati biljuni ma' dawn in-nies. Jiġifieri nagħmlu għalhekk nibda nissuspetta li l-industrija hija mafjuża, imma ma nafx hemm il-problema wkoll illi meta l-FDA u l-Pfizer rridu jaħbu ir-riżultati mill-post-marketing experience, ġifieri l-ewwel 3 xhur minn mid-Diċembru ta' 2019 sal-aħħar ta' frar 2020, kellhom ir-riżultati ta' dawk li ħadu il-vaċċini. Dawn marru l-qorti u rridu jaħbu l-informazzjoni għal 70 sena. Dan li għandi fidejja dak kuntratt. Il-poplu tad-dinja x'għandu bżonn din l-informazzjoni fis-sena 2009. Ġieħ is-sewwa. Din mhix industrija mafjuża. U jiġu bl-appoġġ tal-FDA tal-Istati Uniti li hija regulatory agency. Fejn huma d-drittijiet tan-nies? Jekk inti tara illi f'dik l-istess post-marketing experience ħanuru iktar tard meta nagħmlu klip fuq paġna 7 isemmilek da ir-rapport tal-Pfizer stess qed ngħidu illi mietu iktar minn 2200 ruħ li ħadu dawk il-vaccines fl-ewwel 10 ġimgħat qegħdin ngħidu ġifieri 220 fil-ġimgħa, mbagħad naraw il-klip iktar il-qudiem. Tal-lajta da. Jiena nibda ninkwieta għaliex qed ngħid industrija mafjuża. Industrija mafjuża meta inti wara li xbajt tiġi kundannat mill-qrati tal-li babast jiġu il-gvernijiet u jagħtuk il-exemption from liability. Ittik exemption from liability u di mhix industrija mafjuża, x'jiġifieri ittieħ exemption from liability? X'inhija il-raġuni meta qalu li kienu tajbin il-vaċċini tal-COVID li ma jixxerdux il-marda. U mhux dik kienet il-bażi illi għamlu diskriminazzjoni bejn min ġi vaċċinat u min ma ġiex vaċċinat għax qalu għax inti m'intix qed tixxerred il-marda u mbagħad ġiet revealed illi kienu jafu illi ma kienx veru. Għax qatt ma għamlu testijiet fuq it-tixrid. Mela kienu jafu, mela għalfejn pubblikawha għamluha pubblikament. U bbażaw
il-policies kollha biex jiddiskriminaw kontra min ma kienx qed jiġi vaċċinat minħabba dak ir-raġun. Mela dik mhux ħaġa mafjuża wkoll. Dawn huma affarijiet serjissimi. X'inhi l-problema wkoll illi m'hemmx studji ta' saħħa ta' tfal vaċċinati kontra tfal li mhumiex vaċċinati. Qed itżemmi il-vaċċini in ġenerali. Qed ngħid l-aħħar vaċċin. Kemm hawn nies illi jafu illi l-istudji li jagħmlu is-safety studies mhumiex ibbażati fuq dawk illi jieħdu il-vaċċin u dawk li jieħdu placebo. In-nies ma jafuwiex di, imma issa ġi ddikjarata espressament għax l-avukat Bobby Kennedy tellaħħom il-qorti fuq il-bażi ta' Freedom of Information u kellhom jiddikjaraw qorti Amerikana, veru kellu raġun, m'hemmx studji fejn qalu dawn huma safe dawn il-vaċċini għax qabbinniehom ma' study group li kien ivvaċċinat u control group li kellu l-placebos. Ma jeżistux. Ta' x'jagħmlu dawn? Jagħmlu study group bil-vaċċin il-ġdid. U l-control group vaċċin ieħor. Tajba di. Mela jekk inti qed timrat mill-vaċċin l-ieħor, m'intix ħatari li ħajkun hemm statistical significance fir-riżultati tiegħek. Mela dak mhux tbabbis ukoll. U dix kompanija kienet jew kollha daw jagħmluha? Kollha kemm huma il-vaċċini kollha mhux tal-COVID il-vaċċini kollha mhumiex qed jagħmlu safety studies kif jagħmlu fil-mediċini l-oħra u jkollok a control group illi jieħdu placebo, jiġifieri ma feħ xejn, imma dak li ma jkunx jaf. Qed jagħtuhom vaccin ieħor, qed tqabbel vaccin ma' vaccin u tgħidlu ara tara safe. Għax kemm mardu bil-vaccin antik, kemm mardu bil-vaccin il-ġdid li qed nagħmel it-trial fuq u jew l-istess. Mela safe, dak safe. Dak mhux safe għalija, dak industrija tal-mafja hu. Dan huwa dbabis tal-bejgħa ti Pawli. Ma dak mhux suppost ikun wieħed mit-trials. Suppost trial ikun. Ma wara trials jibdlu l-formola. Għalhekk in-nies ma jafuhomx dawn l-affarijiet. Qatt ma joħorġu fil-medja. U nafu illi tista' tagħmel studju wara u tgħid ħanqabbad u nagħmel studju ta' min ha' vaċċini. Random controlled trials. U min ma ħax vaċċini. U nara is-saħħa tagħhom ta' tfal pereżempju. Nieħu 100,000 ta' vaċċinati, 100,000 mhumiex vaċċinati. Qatt m'għamlu għadi. Għaliex? Għax jibżgħu biża' nobis illi riżultati ħajuru illi hemm problema ta' saħħa ma' dawk li huma vaċċinati. Jekk huma fiduċjużi illi mhux il-każ, għalfejn ma jagħmlux l-istudji. Fil-fatt laqqas hemm bżonn nagħmlu studju għax għandna control group naturali. Dawk tal-Hamish, dawk isegwu ir-reliġjon tagħhom il-Hamish ġewwa l-Istati Uniti. Jekk m'iniex qed niżballi hemm xi 600,000 membri ta' dan il-grupp tal-Hamish. Il-Hamish ma jieħdux vaccines. Mela, tista' tiġbor is-saħħa ta' il-general health ta' ċittadini l-oħra qed jiġu vaċċinati u tqabbel dik is-saħħa dawk il-parametri mal-Hamish. Ma jagħmluhiex. Dawn huma il-problemi illi rridu nagħmlu u nistgħu nibqgħu għaddejjin għax pereżempju kemm hawn nies li jafu hemm ċerti pajjiżi mhux qed ngħid Malta, hemm ċerti pajjiżi illi t-tobba jitħallsu $40,000 għal 1,000 tifel u tifla illi jittaqbu bil-vaċċini. Jieħdu l-commissions. Ġifieri klinik tat-tabib walli jimla l-formuli u jibgħat id-dettalji jgħid ara jiena lħaqt il-kwota tiegħi ta' 1,000. Prosit, ħantik 40,000. Jekk inti tilħaq 990 ma tieħu xejn, ma tieħux sold, trid tilħaq il-kwota ta' 1,000. Jekk tagħmel kwota oħra ta' 1,000 oħra, jerġgħu jagħtuk 40,000. Ġifieri it-tobba qed jitħallsu mill-industrija.
biex jitaqbu n-nies. Is-suppost ir-relazzjoni bejn it-tabib u l-pazjent. Mhux inti ittieħ il-commissions. Għal min jgħid illi qed neżaġera li din hija industrija mafjuża. Nistgħu nibqgħu għaddejjin. Ara kemm hemm F'kollox hawn mifuttamenti. il-problema illi il-dinja kollha it-tobba huma imħeġġin illi ma jidrux fuq dibattiti jew dibattitu bħal da, dibattitu ieħor ma' xi avukat, ma' xi xjentist, tossikologu, għax tossikologu iktar jista' jgħidlek il-problemi ta' ċertu tossiċi li jinstabu fil-vaċċini u l-effetti tagħhom. Fejn tara dawn id-debates id-dinja kollha? Għaliex? Għax kombinazzjonizmu it-tobba jiddeċidu li ma jipparteċipawx? Le. Għax l-industrija qed tafas it-tobba biex ma jipparteċipaw. Żgur. U kien hemm ftit tobba qatluhom ukoll qed tajt kollox, li bdew jitkellmu apertament. Dik oħra, dik għasal min ikun vera ġenwin jibża jitkellem ukoll. Hemm problema għalhekk jiena nsemmi industrija mafjuża, għax jiena għalija ma nużax dik il-kelma għal xejn biex noqgħod neżaġera. Din hija ħaġa serja immens. Mhux inbilli tgħid anti-vaxxer jew. Jiena jekk nara illi l-affarijiet għaddejjin kif għandhom jgħaddu bit-trasparenza kollha, ngħid mela mbagħad nara kull vaċċin it-tajjeb u l-ħażin u niddeċidi on a one-to-one basis. Imma mhux tara dawn il-ħniżrijiet kollha, Mario. Ħansemmi ħaġa, ħanseħħaħ l-argument tiegħek ru. Inti nista' ngħid kelma? Mela, fuq l-AstraZeneca dal-aħħar dal-jumej issemma illi ħafna pajjiżi kważi l-blokk kollu tal-Ewropa mhux se jirrikomandaw l-AstraZeneca. Aħna Malta provajnija u ndunaw li kienet jagħmel thrombosis, kienet jagħmel blood clotting u thank God waqfuha mill-aktar fis possibbli, which is important to mention, thank God. Imma fil-proċess fl-Ingilterra, in-nies li bdew jgħidu li hemm problemi ġabuhom ta' anti-vaxxers. U kemm il-persuna għamel statement u kemm in-nies li jagħmlu l-balming meta jmut bniedem bdew jagħmlu videos u sabu li kien hemm clotting enormi. Imma kellhom jgħaddu sentejn ta' nies imutu u nies jimirdu. Kisruha pajjiż l-Ingilterra ġabuha. Sfortunatament marida fir-realtà. Mhux qed ngħidlek illi kollha se jmutu, ma baqgħux b'saħħithom bħalma kienu. Għas l-AstraZeneca il-side effects tiegħu huwa clotting. Heart problems, heart attacks. Mhux huma biss ovvjament għax il-Pfizer ukoll. Ma jiena għall-inqas għal-darba dal-programm jiena xtaqt. Mhux nidħol fl-affarijiet ta' riżultati speċifiċi jew interpretazzjonijiet mediċi u xjentifiċi fuq il-proċeduri illi waslu għal nuqqas ta' trasparenza tal-industrija farmaceutika u l-industrija tal-vaċċini. Għax minn hemm trid tibda jekk m'għandekx xi trasparenza u jiena li semmejt ħafna eżempji fejn hemm nuqqas enormi ta' trasparenza u ħansemmi ftit iktar qabel ma nagħlaq. Għax taqt intajjarhom kollha, għax tant hemm illi kważi tgħid possibbli illi l-industrija kontrollata daqshekk. U l-ħu ma jitkellmux, għax jekk huma qegħdin hemmhekk biex jissegwu, imma dan huwa l-iskop, il-kelma health tiġi parti mir-rwol tagħhom fejn qiegħda l-health allura. Jekk inti taf li l-vaċċini għandhom problemi, għandhom is-side effects, ma tagħmilx dmirek u tibblokkja u tagħmel ċerti jkun hemm vaċċin ġodda? Għalhekk jiena tinsemmi l-industrija hija miksura. 100%. Hija l-industrija tal-vaċċini hija miksura. Għax jekk inti tara pereżempju illi min joħroġ il-permessi fir-regulatory agencies, l-FDA, CDC, il-European Medicines Agency fil-każ tal-Ewropa. Ikun hemm l-individwi, issa naraw klip iktar quddiem ukoll Mario. Nistan tal-laħħa bil-lest.
min ikun imlaħħaq dawn ir-regulatory agencies u joħorġilhom il-permessi għal daw il-vaċċini Alla jbierek jitilqu minn regulatory agencies u jmorru jaħdmu għall-istess kumpanniji. Mela ta' mhux konflitt interess. Qed narawha fuq l-iskrin għal-min jara. U daw tad-Daily Mail. Eżatt, u dawn huma salarji enormi ta' maħniex qegħdin nitkellmu daw jitħallsu xi 20,000, 30,000 euro fis-sena ta' ġifieri qegħdin nitkellmu dawn high powered jobs biex niftehmu. Jekk inti toqgħod fuq dik dak li tellajt inti Mario. Daily Mail Health. Hawnhekk għandi daqsxejn iktar dettalji illi qed isemmi wkoll apparti dawk it-tnejn li tellajt inti. Kien hemm ieħor li kien jismu Gottlieb and Pfizer. L-istess ħaġa. Kien mal-regulatory agencies u tela. In 2009 kien hemm Julie Gerberding, who was the head jekk jogħġbok, of the CDC. When she decided to throw all the MMR made by Merck data in a garbage bin to protect Merck, għax Alla jbierek ħafna informazzjoni u data sparixxiet. U mbagħad maret taħdem magħhom. Ġifieri, it is completely broken hija l-industrija li mhijiex affidabbli. Għandek problem oħra, Mario, illi dawn l-istess regulatory agencies, ħafna minnhom għandhom patents u l-vaċċini stess. Imma temnuhom dawn l-affarijiet. Inti regulatory agency għandek il-patent ġifieri ħadd jieħu flus mill-bejħ ta' dawn il-vaċċini. U inti qed toħroġ il-permess għal dak il-prodott li inti stess għad tigwadanni għal flus. Mela dak mhux konflitt ta' interess. Għal min jibda jgħid li qed neżaġera li hija industrija mafjuża u nibqgħu għaddejjin. Tant hemm xtaqt insemmi l-authorization. L-authorization li ħareġ il-emergency use authorization tal-vaċċini tal-COVID fuq il-bażi li kien hemm emerġenza imma fuq it-tieni kondizzjoni wkoll. Illi ma kienx hemm xi rimedju ieħor illi stajt tuża u minħabba fek kienu ħajjoħorġu emergency use authorization. U Alla jbierek f'dik is-sena tal-COVID kampanja sħiħa assedju kontra dawk it-tobba illi kienu din joħorġu xi protocols u qalu isma' aħna fil-clinical practices tagħna qegħdin nużaw it-tali, mediċina u hekk dak il-protokoll u Alla jbierek kollox kien qed jiġi attakkat. Għaliex? Għaliex kieku kien hemm aċċettazzjoni li kien hemm xi rimedji li stajt tuża. Il-kondizzjoni tal-authorization use kienet tal-vaċċini. Nibqgħu għaddejjin, ma tispiċċa għattu. Il-konsens informat, Mario. Suppost kull vaċċin għandu jkollu il-konsens informat tal-individu. Fejn kienet l-informazzjoni fuq l-effetti tal-vaċċini? Ħadd marru. Dejjem qalu għax naqraw ġeħ fidejk, naqraw ġeħ fi spaltek, insomma dik. Kienet ċej ma tara. Tkun allerġiku, kikun allerġiku mun l-isptar, insomma. Eżatt. Oħra, huma ħarġu emergency use għal-vaċċin tal-COVID. Imma ma semmewx illi hija forma ta' gene therapy. Issa din hija stabilita, din mhix konspiracy. Għax huma stess ammettew issa. SV40. Ir-rekord ħadd ma jista' jiġi jgħid illi huma stess ammettew il-manufacturers li huwa forma ta' gene therapy, mela nsejna illi jekk għandek forma ta' gene therapy trid permessa li wkoll dik. Insejni għadi. Contra human rights.
Tefalek xi ħaġa ġo ġismek minn ma jgħidlek. Mbagħad li semma Alex qabel. Għax wara illi rajna illi kien hemm ħafna problemi wara l-rollout tal-vaccines kien hemm cover-up enormi to downplay l-effettivi negattivi. U hija għaddejja sal-lum. U l-ftit mhux ftit, kull darba tipprova toħroġ bl-informazzjoni ikissru ilek. Aħna suppost ma nimxux skont il-precautionary principle. M'għadniex. Jekk inti għandek xi dubju u nafu illi fis-sebgħinijiet waqfu vaċċin ġdid għax kienu mietu xi 50 ruħ u issa għandek l-alarm bells kollha u hemm cover-up papali. Ma trid Rudolf jgħidulek trid rapport mill-Lancet u jmutu n-nies u ħallu jmutu n-nies m'għadni ma rajtx ir-rapport minn ġol Lancet u allura mhux kredibbli lek li qed nisma'. Mhux hekk sejrin dawn. U l-autopsi ma nagħmlux autopsi. Mhux tal-li hekk Rudolf tista' taqbad Mhux l-autopsija hija l-aħjar prova biex tara kif għandek raġun. Kif miexa. Xiġifieri tagħmel cover-up tal-autopsi wkoll. Jew ma tagħmilhomx l-autopsi. Ma tagħmilhomx. Ma ngħid ħaġa waħda Rudolf importanti, illi għandek il-vajl tista' tmur ġolab u tarax fih xi ħaġa kbira, isa top secret tal-aħar sissemmija. Jien meta semmejta l-quli programm. Għas semmejta għax aħna għandna bżonn inkunu nafu biex x'tip ta' vaċċin se jkun. Kull prodott tal-ikel għandek il-monitoring tiegħu tista' taqbad tieħu kampjun u tara x'ieħu ma fih. Mbagħad iddaħħal ġod hemmhekk u ma tkunx taf. Mbagħad hemm oħra. Hemm oħra l-nies illi forsi ma jkunux jafu biha. Dil-famuża 3-in-1 jew 4-in-1 meta titmur tittaqqab it-tfal jitabuhom 3-in-1s u 4-in-1s. Għaliex bil-fors bi 3-in-1 u 4-in-1s. Huma jgħaddu għax jgħidu għax miskin it-tifel li bat inqas tax aħjar jittaqqab wieħed. Mhux kwestjoni li jittaqqab wieħed, kwestjoni il-konsegwenzi wara kemm ħajimrat, kemm huma l-effetti gravi fuqu. Għaliex m'għandekx għażla int bħala l-ġenituri jgħidu isma' jiena irrid intaqqab it-tfal. One at a time. Issa għantih il-measles u ma tintih il-ieħor malfejn noqgħod intaqbu kollox f'salt. Għax jekk inti għandek it-tossiċi ta' 3-in-1 ħajkunu iktar. Jekk inti għandek l-adjuvants ġol vaċċin biex ikollok to kickstart a reaction u jekk inti għandek tlet mardiet, mela il-kickstart ħajkun iktar qawwi għaliex ma jkollokx l-għażla. Għax l-industrija mafjuża ma tikx l-għażla. Għanajt ħaġa ru. Għax ħafna minn dawk il-vaċċini, single vaccines, laqqas qegħdin jagħmluhom iktar. Għanajt ħaġa. Mhumiex available. U ma taf il-għala jagħmluhom it-3-in-1 jew il-4-in-1 għax jagħmlu iktar profitti. Għax inti il-vaċċini trid tiddaħħalhom ġol fridge, żommhom temperaturi, għandhom l-expiry dates. Inti ħadd tispiċċa tarmi ħafna inqas jekk inti għandek 3-in-1s u 4-in-1s milli għandek ħafna vaċċini differenti. U inti anke forsi biex tipproduċihom ħajjiġi irħas, allura inti l-markup ħajkun iktar. Mela again, għal profitti. In-nies qed jinibatu, ġifieri. Ħan semmi xi ħaġa fuq dil-biċċa xogħol li semmejt intru għax għamilt studju dal-aħħar u bqajt imbella ngħidlek id-dritt. Daw li qed issemmi daw l-injections huma rikkomandati mill-WHO, ġifieri mhux il-WHO qed jagħmel pressjoni fuq il-gvern biex inti tfal tiegħek ilqamhom. Jiġifieri il-gvern tagħna ħa deċiżjoni li jagħmlhom parti mill-liġi. Mhumiex. Hemm minnhom parti bil-liġi. Le mhumiex obbligatorji, l-ebda waħda. Hemm minnhom qed ngħid sew Rudolf, hemm xi ħut minnhom obbligatorji. Hemm diskussjoni. Allura, ħafna minnhom kienu parti mill-policy ta' Malta ħafna snin ilu, maħniex nitkellmu l-aħħar sentejn tliet snin. Li huma id-DTaP, il-tetanus, difterja, il-polio, daw ilhom jgħidu isma' daw trid toħodhom. Biss il-kelma trid toħodhom, naqisek qed tgħid inti ma tistax tipparkja ħannuża eżempju ta' xejn banali. Inti ma tistax tipparkja hawnhekk no parking. X'ifisser? Jekk inti tipparkja ħataqla multa. U din l-istess ħaġa.
Jekk jgħidlek ma tistax ma tagħtix il-kunsent tiegħek bħala ġenituri li jittaqbu t-tfal. Jekk ma tagħtix il-kunsent tiegħek, taqla multa. U t-tfal tiegħek ma jistax imorru l-iskola wkoll. Taqla multa biss imma. Mem ebda liġi Malta u nisperaw li ma jdaħluhomx, m'hemmx liġi illi tgħidlek illi l-qorti iġġalek taqbad it-tifel u iġġalu jittaqqab. Dik il-liġi ma teżistix. Li teżisti tgħidlek inti bħala ġenituri, intkom bħala ġenituri, ma tistgħux ma tagħtux il-kunsens tagħkom. Imma jekk ma tagħtux il-kunsens tagħkom, għandkom multa. Dik hija, imma huma jgħadduha li hija obbligatorja, jiġifieri skont x'tifhem biha. Issa jiena xtaqt ngħid. Mario, fuq l-aħħar punt, għax semmejna ħafna tal-ibirek l-industrija daqsxejn mafjuża, illi hawn persuna li kienet fis-sena 2000 l-iktar persuna sinjura fid-dinja. Permess ta' il-business tiegħu tal-Microsoft. Bill Gates. Microsoft, Bill Gates, kien l-iktar bniedem sinjur. X'qal? Ħanaraw intervista fejn qal illi beda jinvesti fil-vaċċini u l-vaċċini kienu l-aħjar investiment tiegħu. Mela din ngħidu l-aħjar investiment tal-iktar persuna sinjura li ġiet l-iktar persuna sinjura bl-investiment tal-Microsoft. U l-investiment li għamel tal-vaċċini huwa iktar minnu għax għall-aħjar investiment li kellu. Xiġifieri, persuna bħal Bill Gates jiġi jgħidilna illi huwa l-ikbar investiment, mela veru qegħdin ngħidu li l-industrija l-flus u mhux għas-saħħa u nieqafhem. Jiena xtaqt ngħid l-opinjoni tiegħi. Mela jiena xtaqt ngħid l-opinjoni tiegħi fuq il-biċċa tal-vaċċin. Jiena m'nix anti-vaxxer żgur u ħadd il-vaċċinijiet ħafna minnhom. Mhux kollha għax aħna tas-70s ma konniex nieħdu 3-in-1 mhux 3-in-1 tal-tina u tal-ġidri x'jisimgħu lemma sej palissa. Ġifieri MMR. Dik ma fis-70s ma konniex nieħdu Mumps, measles, rubella. Naturali dawk. Diphtheria, tetanus, polio, pertussis. Le, dik tal-MMR ma ħadniex fis-70s ma konniex naħduha. U mbagħad kienu tawna din tal-iskola. Il-bakterja din mhux virus x'jisimgħu tal-ispalla. Il-modaf kien jisimha. Nsejt. Għalissa. Kien iġamlek test. Mhux it-typhoid. Le. Insomma, kien iġamlek test l-iskola. Anyway, kien iġamlek test, jekk taqbalek it-test jidher ma jtuwilekx. U t-test biex tal-li kien jidher, tal-li għadu jidher. Bis-serjetà? Bis-serjetà. U tagħtilu xorta. U dan kelmu kelli xi 14. Sewa, għal xorta ħantijelek, għalt li far speċi, jien kont għadni ċuċ, ma konċ naf, far speċi, u għed ma konċ naf l-antibodies, u mux antibodies, ġvidik, seppos ma t-telix. Minn emmek, kumba. U bellajta. U blajta. Xorta blajta. U għamet xi sena, tiraw nies la din, fatti għawna l-fejna. Tiraw nies la fatti għajsa vulkan, xi sena għaddeja tintafax, insomma, u nislaw tira di. Ma kollox għafetu għili. U minn dak għallem, un bdejt nifhem daqsxejn, dan għamel daqsxejn studji tiegħi ngħid isma'. Jiena jekk jiena għandi l-antibodies, għalfejn għandi noħodha. Jekk kien għandi r-riħ, ħadd ir-riħ, għalfejn jiena għandi munniħu l-injection tar-riħ. U dak il-raġunament li bdejt nagħmel. Il-raġunament kien jagħmel sens, minn dejjem kien jagħmel sens li jekk inti mrat bil-marda, inti ma tieħux il-vaċċin ta' dik il-marda x'inti għandek antibodies naturali. U fil-COVID ġara, beda għalek naqbel ma' l-organizi illi l-industrija hemm żgur mafja. Mafja fl-industrija, bil-kelma ċara. Għaliex jekk inti għandek antibodies, inti ma ntieħlekx, mela l-ewwel niċċekkjalek jekk inti x'għandek l-antibodies. U mbagħad inti jekk m'għandekx, tgħid isma' inti m'għandekx, tittoħodha jew ma tix toħodha. U mbagħad tar inti
tagħmel il-plus u l-minus tiegħek jekk tgħandek toħodha jew le. U jiena bdejt niċċekkja. Kull darba li kelli rieħ, bdejt immur nagħmel l-antibodies test. L-ewwel it-tiet, ir-raba darba kellu Covid, indunajt li kelli Covid, u l-vaċċin ovvjament ma ħadtux u kelli il-marda nnifisha. Mal-marda nnifisha. Mort nagħmel l-antibodies test għal-raba darba u kelli. Antibodies mela hawnhekk. Juri li jiena għandi l-immunità issa għal dal-virus. Jiena għamilt l-homework tiegħi, jiena għandi l-età kelli 44, b'saħħti ma nbatix minn affarijiet tas-saħħa ulterjuri, bdejt ninduna illi ma bdewx imutu nies illi ma kellhomx xi kondizzjoni tas-saħħa tajjeb gravi, infatti jekk waħda mill-mistoqsijiet fil-qorti kienet illi ħadd ma miet illi kien b'saħħtu jidilli xek. Rodolfo, kien hemm dik il-mistoqsija u anki bdejna naraw illi fi żmien il-Covid illi bdew jiċċekkjaw il-Covid anki f'min kellu mart terminali, allura jekk ikollha il-Covid jgħidu lek issa ma nafu l-istorja, issa jiena illi t-teorija tiegħi jiena ma jinteressanix kiem jisir u ma jisirqux, whatever, jiena jinteressani ju. Illi jiena itħalli l-għażla ta' dritt. Illi nażel jien x'jaqbilli u x'ma jaqbillix. Fuq konsegwenzi tajbin oħżiena għalija. Jiena daqshekk nidħol fi, jiena I'm every vaxxer ħanejdilek illi inti għamel it-trid, titoħda ħuda, imma li ħalli nagħmel l-rid. Dak it-trid jiddettawlek hu. Issa, sakemm ma tiddettalix, il-gwerra saret minn naħa tiegħi. Jena għalek Krist namel il-gwerra, għalxem daħluli, li koman daħlulix, u ġast il-gwer kiet jgħid isma, ħana rekomanda l-nies li jaqbillhom jieħdu l-vaċċin. Għadda ċejnu għalli jgħamil li rrid, imma mbagħad mhux tiġi tagħmel il-pass u tiġi tgħid li jien b'saħħti għandi l-antibodies ma tiġi tgħinni il-pass Umbat inti tal-li ġewwa u jien għandi antibodies b'saħħti iktar minn mill-ħarvaċċin għax il-knowledge. Tajjeb, il-knowledge, il-loġika tgħidlek kien taħt il-marda naturali, il-proteina kollha tal-virus qed jirrikonoxxi l-immunità tiegħi, sija l-spike li ħadu n-nies, sija l-envelope, sija whatever it is li għandu l-virus. Mela jien għandi immunità b'saħħti iktar bid-dritt fuq dawk li ħadu l-vaċċin. Mela għalfejn li għalhekk tidħol il-mafja, għalhekk qed ngħid mafja, għax għalfejn li inti li ma tridx ma ħallejtnix nivvjaġġa whatever u ħallejtni sagregat ġewwa. U mek hemm il-mafja u turik li hemm ħaġa ħażina. Imma mbagħad il-bini tagħhom iktar ikrolla għaliex da kollu ma kienx ġie ippreżentat għax iridu jġaluk inti tieħu dal-vaċċin biex tfiq jew biex tevita le biex ma xerritx. Mela il-bini kollu waqa'. Bini kollu waqa' għax huma kienu jafu li ma setawx jimponu fuqek. Fuq inti kif tiddeċidi illi tipprova tieħu sib saħtek, kienu jafu ma setawx, allura dawruha b'tali mod, le, biex inti tissalvagwarda il-ħaddieħor hemmhekk għandek obbligu morali, mhux legali, morali. Għax is-supretendenza tas-saħħa għandha l-obbligu legali li tipprova ma xxerritx il-marda. Ma hemmhekk qiegħda l-mafja. Malli taqja' argument illi bil-vaċċin m'intix qed twaqqa' tixri tal-marda, ma jistax jimponu fuqek. Għax is-suprintendenza tas-saħħa hi xogħla biex ma xxerritx. Mhux biex tgħidlek inti kif għandek tfiq. Is-suprintendenza m'għandha ebda dritt li tgħidlek lilek inti xi tagħmel. Hi tista' anzi għandha l-obbligu illi ma xerritx il-marda imma l-vaċċini ma kienux good for purpose biex ma jxerdux mela il-bini tagħhom waqa'. U dak huwa l-argument. U mhux għalhekk mafjuża. Għalhekk imbagħad taqbel miegħek li hija mafjuża. L-industrija farmaceutika globali hija mafjuża. Għalhekk naqbel miegħek li hija mafjuża u għalhekk imbagħad tibda nistaqsi dawn it-treaties. U x'inhu għaddej? U dawn it-treaties Mario ħajamlu attakk frontali dirett kontra
ir-rimedji, il-mediċini naturali. Konsensemmija. Dik hija l-problema, dik hija l-assedju, għax dik hija l-competition li dak it-trattat laqqas isemmi għax misshom il-competition inti dejjem tipprova teqret il-competition fil-kummerċ. Joħa tagħmlu b'mod tajjeb u tajt isma' il-prodott tiegħi aħjar minn tiegħek, allura ħambih iktar. Jew ikella tara kif ħadd. Kom infatti it-trattat Taru iktar iktar aħjar minn tiegħek. U din hija storja fuq il-libertà tal-ħelsien tal-libertà tiegħek illi inti tgħid jiena rid nieħu li xtejjin biex infiq. Il-trattat u dawn nies huwa normali, I took choice su. Jekk xjenza ta' natural homeopathy is better, tuża in-natural. Imma unfortunately ma taħdimx hekk. One size fits all. U huma jażlu minn wara l-kwinti min se jkun l-industrialist li se jagħmellek il-mediċina. Ma tinsewx ħaġa importantissima ngħiduha illi anki il-mediċini li huma dak li jsejjaħ allopatiċi farmaceutika huma bbażati ħafna minnhom fuq ingredienti naturali. Mhux kollha hemm ġejjin. Naturali ma tistax tagħmel patent fuqhom għax huma naturali, mela x'jagħmlu? Joħduhom, ibidluha u jagħmlu l-prodott tagħhom ibbażata fuq dik il-ħaġa naturali. Imma jagħmluha b'tali mod ta' kif ħajbidluha imma l-active ingredient tkun ħaġa naturali biex ikunu jistgħu jakkwistaw patent. Biex jagħmlu l-flus, għax mingħajr il-patents ma tagħmilx il-flus, ma kulħadd jagħmilha. Mela għalfejn joqogħdu jagħmlu attakk globali kontra ir-rimedju naturali, jekk ir-rimedji allopatiċi huma stess ibbażati fuq rimedji naturali imma mibdulim tal-imot li jistgħu jakkwistaw patent. Mela veru huwa kwestjoni ta' flus. Diskussjoni ta' għala flus jitlu kollox u kullum kien, u ġifieri l-alla ta' flus. Għan saħħaħ klim Rudolf, jek ma jpurtax, għax semma illi il-Pfizer kellhom xi trials u marru l-qorti, għax ħaduhom l-qorti, u daw trials xtaqu ir-riżultat tagħhom iżommuh mistur għal xi 75 years. Imma fortunatament nistgħu ngħidu kien hemm orti taħdem, thank God, u ġelli tom jisvelaw kollu. Jisvelaw kompletament, għandi dokument fidejja, kom fatti, u meta taraħ, tuħu qata. U ħanajt da diskors, għax importanti n-nis ikunu jafu, li ma jafdawx l-screen hawn wara. Allora, ma' kull paġna di l-Pfizer, il-rapport li ħarġet mill-qorti u kellhom jiżvelaw, tajjeb. Issa dan rapport ħareġ fir-realtà wara 6 xhur li beda l-COVID, imma Alla jbirek ħadd baqa' kwiet. Kull paġna fih kważi 1300 adverse effects. Xi tfisser adverse effect? Adverse effect tfisser illi wara li tuħu il-vaċċin forsi għalek xarek, forsi ikollok xi ħaġa juġak f'saqajk, jista' jkollok trombozi, jista' jkollok heart problem. Period, tkun isek irfajt mill-period u reġaġik il-period, kemm kien hawn nisa? Hundreds and thousands kienna ta' nisa, u dawn huma l-paġni li huma kollha li baqgħu mistura mit-tobba tagħna mis-som jistu, ħankun sinċir miegħek, jiena id-dispjaċini ngħid jekk it-tobba jridu li aħna niġru mhux noqogħdu nsaħħuhom u nagħmlu minn kollox biex intuhom għandhom idejhom marbutin imma Rudolf issa
jeddu li joħdulhom Ejwa, imma ħanajda kien fis-suq tiegħi, Rudolf, jekk jiena naf fis-suq tiegħi qed nagħmel ħażin, qed nippakkja life raft u ma nagħmel xogħli u naf li jista' jmutu n-nies, I'm so sorry ta' nerfa' mix-xogħli, I'm very sorry, tfisser li m'għandhomx konxju. U mhix nies li għandhom backbone, m'għandhomx stamina tajjiba illi n-nies qegħdin hemm u jaħdmu sinċerament biex in-nies ifejquhom. Ma dan għamluħ il-Pfizer. Żgur dak huwa kollu dokument Ġifieri Pfizer ma ħbiċ. Pfizer it-taħbija for 75 years. For 75 years. Din. U kellhom għamletu il-qorti. U ordni kellhom jisvelaw. Allora in the first place għafel għamletu di. Aqra l-adverse effects. In the first place għafel għamletu. Basta tax ħabietu. Għax dawk kienu parti mill-obligi tagħhom, Mario. Sadat Illi peress illi il-vaċċini kienu fuq emergency use authorization, kellhom l-obligi illi kienu jibqgħu jagħmlu il-monitoring tal-vaċċini x'kien beda ir-rollout tagħhom. Allora bil-fors kellhom dak l-obbligu, imma l-FDA stess, Food and Drug Administration tal-Istati Uniti, rridu illi ma jiġu zvelati. Ġiri huma biss għal 7 sena 75 sena. Eżatti. Issa. Ma issa dawn mbagħad tittara kemm wieħed minn 1000, wieħed minn miljun, wieħed minn miljun. Ngħidlek għax hemm light. Għax hemm light medium problems u hemm serious. Li trid tara li huma għax kważi hemm nizzel mal-kollha tad-dinja. Le minn kollox Kollu nislu għamda. Serji trid tara ma serji hemm. Għaw minn kollox ta' ġifieri. U għaw min, jiena naf ners partikolari ħasra, titrijat jisanda l-Parkinson's u ma tistax tmur xogħol. U ġabuha ta' miġnuna. U hawnhekk kumbat. Miġnuna ġabuha. Għalhekk hawnhekk kumbat jien noħroġ b'argument u ngħid illi għalfejn ma ċċekkjawx pereżempju bħalma merti l-ekk nies għandhom x'antibodies qabel ma laqmuhom. Meta inti kellek ir-riski ta' ċertu mart. U dik dan huwa l-argument, jiena l-argument tiegħi hu illi x-xogħol sa għamluh ħafna differenti. U kien ikun hemm ħafna inqas nies illi eventwalment iwaġġaw jew bil-vaċċini, jew kalladna ma nafux sa jiġri daw fil-futur minn ħal vascular problems qed ngħidlek. Tal-biki. Ma nafux. Tal-biki. U għadhom ġejjin daw minn għandu problema. Għax l-mRNA li sbaħ waħda, għax dini il-farmaceutika konvinċow it-tobba li l-mRNA is the future medicine. The future medicine. U hemm 10 years of trial, ġifieri aħna sirna l-guinea pigs se jkollna ngħaddu 10 years ta' martirju biex nużaw dan l-mRNA għax daħlu ħaġa moħħhom illi jista' jikkuraw il-kanser. Jew xi ħaġa simili. U qed imutu n-nies bil-kanser, dik li sbaħ waħda. Dak li rridu ngħidu fejn huma n-nisserji fis-suq tal-mediċina. Mistna nistħu u nġibu nies sfortunatament li huma mentalment bil-problemi, għax jgħidulhom qed timmaġinaw li għandkom uġi f'saqajkom, qed timmaġinaw li m'għandkom saħħa, qed timmaġinaw illi qed tħosskom għajjinin. Allura li qed nipprova ngħid hawnhekk minn barra dat-dokument se jiżvela u żvela tiġà, imma f'dal-pajjiż għadu ma żvelax. Ma naf min dobba tiġa jafu biha u qed jippruvaw joqogħdu kwieti u naħseb aħjar jinħbew. Ħarġet bis-saħħa ta' 12 tal-laboratorji saru jafu illi il-vaċċin fih SV40 u l-SV40 sfortunatament huwa virus tal-E. coli u ħallew id-DNA ħajja f'kull vial, ġifiri. Meta il-Pfizer mar jagħmel it-trials tiegħu u l-FDA rat it-trials, qalet okay, emergency kif attint, Rudolf għandek raġun, ejja ħammorru, ejja ħammexxu se jmutu ħafna nies, m'hemmx tagħmel, intkom se tuħdu responsabilta, se jarfawh il-pajjiżi kollha ir-responsabilità. X'hemm virus qed x'ismu l-virus? E. coli. E. coli, id-DNA. SV40, simian virus. Il-bida qed fil-vaċċin? Żgur, 100%. Issa,
unfortunately fih DNA ħajja. U m'għandux użu Da fejn dokumentata, 100% aħna se mmorru se nagħmlu dokument serju u se nesploduh Malta dal-waqt. Jiġifieri mhux qiegħed I mean ħaġa għadha ġejja din. Għamlu ħafna studji Mario replikati minn. Le, għamlu ħafna studju ma' Malta sfortunatament. Li kieku t-tobba tagħna huma serji jgħodu attenti u mind you biha jista' juħdu l-amnesty li kieku ma' ħafna intelligenti, għax li biha jistgħu jgħidu jekk iridu, jgħidu jien ma kontx nafu. U x'jekkaġuna dal-virus? L-ewwel net DNA kontra DNA hemm ġlieda. One bully against the bully. Allura kien hemm il-CRISPR theory li CRISPR illi fejn DNA jinbidel. Tajjeb, u smajna minn it-tobba impossibility, mhux vera. Għax vera fit-trials mhux suppost kien hemm kellhom raġun. Imma l-Pfizer tal-brikkuni li huma tafawha, il-għala tafawha. Għaliex? X'kien l-iskop? Għax ma kellu skop li jgħin bniedem marid bil-COVID, x'kien l-iskop? Eugenics? Għajdli int, eugenics? Għax insaqsi, għax normali. Jekk m'għandu skop, titfa DNA ħajja, ġovajl, you must be out of your bloody brain. Out of your brain. Issa, minn barrek, dal-SV40 jidħol ġol-organi kollha tiegħek. U jekk jispiċċa ġol-liver, jkollok turbo cancer. Għalhekk qed imutu nies bil-kanser? Għajdu l-gvern tagħna, aħna konna ktibnilu biex joqgħod attent, biex ma ngħaddux minn ġodda triq. Kellu għazla, Robert. Dan hemm provi fuq 100%. Dan morru għanti superintendent bija, 100%. Ma dina għandek hawnhekk biex tiftaħ naħseb każ jien. Le, works in progress, my friend, works in progress. U jekk qed jisma' tabib jew tobba qed ngħidilkom minn qalbi għandkom għażla issa. Issa you get out of the dark and you don't stay on the fence anymore. Għax inti jekk se tibqa' sieket fuq affarijiet tekniċi bħal dawn se tiġi kompliċi. Allura għandek għażla, u għażla tajba, intkom tistgħu tajdu ma konniex nafu mhux it-tort tagħna, imma toqgħodx tinħebata għax aħna il-klijenti tagħkom. U jekk intkom m'intkomx se tkunu parti mill-forza tagħna, aħna se konna nagħmlu bojkots tagħkom, I'm so sorry. Qed nagħmilha ċara u tonda nibbojkotjawkom għax jew qegħdin magħna jew kontra tagħna. U sabbex fuq għadi ġifieri ħadet każ whatever xiex. Aħna qegħdin fil-proċess. Fil-proċess ma nistax nitkellem ħafna fuqha, imma ovvjament l-evidenza mqiegħda ma tistax tibqa' sigrita iktar di. Għax hija ovvjament importanti, għax bniedem la jaf li għandu dil-problema jista' juhu xi ħaġa alternattiva biex jgħin ruħu. Hemm. Mhux m'hemmx. It-tobba forsi ma jafux. Jiddi xi ħaġa ġdida li qatt ma smajta u tismaħħa l-ewwel darba s-sema. Unfortunately, imorru jiġu probabbilment jużaw jagħmlu t-teorija tal-marda u jgħidek ara dan għandu simtinju ta' trombozi, jirtiħu hekk u hekk. Ma ħana semgħu x'news fuq għadin. Sorry? Ħana semgħu x'news fuq fil-ġranet ġimgħat li ġejjin. 100% se nagħmluha public u ħanagħmlu se nagħmluha. Xi conference whatever xi dan. Se konna nagħmlu conference u se konna nżommu on notice Minister of Health and Charmaine on notice b'serjetà. Ma fil-realtà, xet niprofa ngħid hawnhekk. Il-Pfizer unfortunately għamlu ħniżrijiet u ma jistax ikun illi aħna intuhom appoġġ, anzi namlu moratorium kontrihom. It's very clear. Din allegazzjoni serja li għandek jekk verity. This is fraud. Medical fraud. Illi tabib jgħidlek iva vaċin ħudu għax jistajnek. Mux qed jagħmel ħażin tabib, ma jagħmel ħażin jgħidlek ma jagħmellek xejn. Hemm qed jagħmel ħażin. Meta jkollok mara pregnant jgħidlek, le no problem, inti pregnant ħuda ma ħars lej daw il-paġni. Tabib għandu dritt jgħidlek, imma qgħod attenta sinjura jiena dmir tiegħi ngħidlek jista' jinqala xi ħaġa mhux xejn, jekk ikollok it-tarbija jista' jkollok xi ħaġa għax hawn il-problemi kollha.
Allura jien ngħid jien, għax il-problema il-suġġett huwa l-hu hawnhekk. Allura l-hu fejn qiegħda jien? Il-hu World, ara kemm kelma sabiħa, Health Organization. Il-tlet kliem vera sbieħ. Il-World vera ġabu għal-World, il-Health sfrakassawa, għax mhux qed jitkellmu, u Organization of Disasters. I'm very sorry, ta' very sorry, naħarbu minnhom daw it-trattati mill-lum qabelada. Dak huwa l-parir tiegħi, mill-lum qabelada. Ma sax tafdhom daw in-nies, daw brikkuni, Ashkenazis, that's what they are. Brikkuni, businessmen. Biex nagħlaq l-argument tiegħi jiena naqpanżhom minn naħa tiegħi il-libertà tal-għażla u l-libertà illi jiena ikolli nażel jien. Ovvjament, x'ħan għamel, u jina mill-komplament, kważi importanti xejn, imma dik fuq il-nifsi, pala idea ti, issa intom jisek għat tiftaħ iktar illi għad tħossi dmir illi jekkem xaġa ħażina tikxef dak li hemm ħażin. Għax tobba bejnietom tiġa tkellmu għax naf, ma mhux se ngħid xejn. Eżatt, dika tħoss inti li għandek dil-missjoni ħajdilha hekk. Fortunatament biex tikxef bambin. Ma xin xi trid nagħmel. Għandi waqt l-informazzjoni. Issa dika fidejk il-mussija tiegħek tkomplija. Ta' min isemmi Mario wkoll illi anki jekk inti tibda taħseb u tkun ottimist u minn hawn minn hemm tipprova tieħu xi ġustizzja minn dawn il-kumpanniji. Minti ħatu xejn. Naħseb jiena qed naħseb. Jekk inti tara Johnson & Johnson li kienet responsabbli li toħroġ wieħed mill-vaċċini tal-COVID, tara kif ħadd tagħmel li biex tiddikjara falliment. Mhux fuq il-COVID, fuq it-talk. Fuq it-talk powder. Ilhom jiġġieldu is-snin twal. Għax għandhom ħafna kawżi il-qorti ta' min marat bil-kanser minħabba it-talk u tant tilfu kawżi jew din jagħmlu out of court settlements li issa qed jikkonsidraw illi jiddikjaraw falliment. Għax mhux ħajkollhom biżejjed flus biex jikkumpensaw dawn in-nies kollha illi jew mardu jew mietu minħabba talc powder. Ġifieri għalhemm sejrin dawn jieħdu il-profitti kollha. U mbagħad il-qoxxa tal-kumpanija dik ifallu ilek jgħidilek issa m'hemmx flus ta' fil-kaxxa biex nikkumpensaw in-nies u daqshekk u bye bye. U l-istess il-ħabib tagħna Bill Gates taf x'għamel mela l-ewwel qal u xtaqt illi inti turi il-klip tiegħu. Tixtoroh mill-ewwel. Naraw ftit. L-aħjar investiment li qatt tagħmel Alla jbierek fuq il-vaċċini. Investiment. Mhux investiment ta' saħħa, ta' flus. Mela, għall-insiba. Not just protecting themselves, but reducing their transmission to other people and allowing society to get back to normal? We can kind of almost see the end. We're vaccinating so very fast. Our data from the CDC today suggests, that vaccinated people do not carry the virus, don't get sick. Getting vaccinated and getting a booster shot when eligible can save your life and protect you and your family and friends from getting seriously ill and spreading infection. What do you think the probability is? 80%? Personally, I think it's 100%. I think that there's a reduction in transmission. Right. COVID, if you have these vaccinations. We have all the vaccines we need. We just need our people to take it. A, for their own protection, for the protection of their family, but also to break the chain of transmission. You want to be a dead end to the virus. So when the virus gets to you, you stop it. You don't allow it to use you as the stepping stone to the next person. Now we know that the vaccines work well enough that the virus stops with every vaccinated person. A vaccinated person gets exposed to the virus does not infect them, the virus cannot then use that person to go anywhere else. It cannot use a vaccinated person as a host to go get money. That means the vaccines will get us to the end of this.
But when we looked at the emergency use authorization, which is right on the screen, if you look what it says under transmission, this is what was known the moment they were making those statements. Can I have the next slide, please? What was known was that the data are not there, limited to assess the effects of the vaccine against transmission of SARS-CoV-2. They had no idea. They had no idea if it would stop the infection, yet they were making those statements on the news. Plus, the Pfizer COVID vaccine tested on stopping the transmission of the virus before it entered the market. If not, please say it clearly. If yes, are you willing to share the data with this committee? And I really want a straight answer, yes or no, and I'm looking forward to it. Thank you very much. Regarding the question around, did we know about stopping immunisation before it entered the market? No. We had to really move at the speed of science to really. Mela, hawnhekk rajna tista' tgħid il-Bill Gates jitkellem u l-ġurnali, diversi ġurnali fejn qed jgħidu illi biex għandek tieħu l-vaċċin biex tipproteġi milli inti ma tibqax xerret il-virus, bażikament ukoll jgħidu l-istess diska bħalma rajtu dak kien l-argument tiegħek fl-ewwel fil-bidu fejn qed inti illi mhu veru xejn imbagħad skoprejna illi qas kien hemm studji min-naħa tal-Pfizer illi mhux veru li l-virus twafqu għax inti ħadd il-vaċċin. U bħalma rajna fil-verità u Marta kellna f'Diċembru tas-sena 2022 kellna xi 1200 każ kuljum meta kellna l-maġġoranza n-nies kienu vaċċinati. Ġifieri hawnhekk. Ġifieri l-bini kollu sfronda. L-argument kollu tal-miżuri kollha sfronda. Ġifieri li kienu bbażati. U hawnhekk tinduturi. Mario, fuq il-punt illi da l-imbirek individwu li huwa kollega anki ta' Rockefellers, għax Rockefellers, il-familja ta' Rockefellers bdew jagħmlu ħafna flus mill-industrija farmaceutika mit-sen ilu. U Rockefeller Foundation u Gates Foundation huma ħobsu sikkina. U da l-istess Gates Foundation għamlu ħafna flus mill-vaċċini, u mbagħad naraw dejjem fuq it-television jippuxja daw il-vaċċini u fl-istess jagħmel il-flus. U mbagħad fis-sena 2021 fl-aħħar tas-sena bih il-xes kollha illi kellu ġew minn għalija il-Pfizer. Bieħhom. Mela bieħhom meta kienu għat top premium. U ġverara kemm għamel flus, għamel profitti. Għax jaf li sejf, għax jafu li l-Pfizer se jtfalli. Kienet jgħam illi kienu ħaj jispiċċaw ħafna problemi kbar. Imma ħareġ profitti enormi. U ma tispiċċaw tfalli lek il-kumpanija. Ikunu għamlu l-profitti tagħhom. U minn hemmhekk tinduna għalfejn l-immunità naturali, pereżempju, Malta ma kienet dew jgħidu li kważi anke barra bdew jgħidu fil-bidu l-immunità naturali ma kienx biżejjed. Għalfejn. Ħanajlek il-għara. U għalhekk għajjemlek l-immunità naturali mhux li m'għandekx ma tqajx mal-virus wara li tqajt mal-virus. Ma la jimmutjajtja. Allora jgħidlek bil-forsi kollok tuħu oħra se jkollok mutation. Kien virus jimmuta. Wara ġurnati jitbiddel tara kemm kien clever. Ġifieri tikkrea vaċċin għal segwenza ta' xi ħaġa ta' xi virus jitbiddel kważi kull ġurnata. Allora kif se tagħmel vaċċin meta jitbiddel 100 times over? It's a waste of time. Baddej. Kienu jaf 15 sen ilu illi coronavirus ma tkunx tista' tagħmel vaccine propju minħabba fek. Tagħmlu vaccine studju. Għal-variant li kun hemm. mRNA ħajrnexxielu. U neħħu, ħanajdu kollox Rudolf, neħħu vaċċini naturali minn ġossuq li setaw ikunu adattati għal-futur ukoll, naturali. Jekk ikun vaċċun naturali, jien naċċetta, no problem. Imma fit-triti li għandna ma jsemmix li se kien hemm vaċċini naturali, għajlala, huma magħhom jippuxjaw l-mRNA. Dan huwa l-proġett tal-World Economic Forum. Iridu l-ID
ġo ġisimna. U jekk tmur fil-World Economic Forum, u ma jagħmlu highlight tagħha di. L-ID ġisimna. Ġisimna. Ġifieri ID ġisimna. AI, skużani. AI ġo ġisimna. Artificial intelligence It is m'għandniex il-bot. Highlight tagħhom AI, u ma tiffokaw fuq l-AI. Ma m'għandniex il-bot laqas għall-AI. U ma jgħidu diġà qegħdin 80% hemm, u ma jgħidu jekk mhu fuq World Economic Forum. Ma diġà jiena smart. Professor Harari. Eżatt, semmilek, Professor Harari. L-ħares tara li jkollok tistri screen. Ngħidlek għax. Però jiena tieħ raġun, Ħajli. Onlek għax inti raġun. Professor Harari xiet 4 snin ilu 2000 naħseb iktar, 2016. Kien għamel. Ma naħsibx huwa professur. Forsi qed nisbalja. Professor. Mhux professur. Ġifieri tal-mediċina tal-mediċina. Eżatt, le ma biex nispecifika. Mela, dak qal illi l-umani ħaniġu hackable animals. Oh, it's cool. U jgħidlek it's already. U jgħar already hackable animals, u jgħidlek kif. Per eżempju, inti, tajjeb, għandek l-artificial intelligence, għandek il-biometrika tijak, inti il-biometrika tijak, illum, għed it-tija volontarjament. Għed mur tamel ID card, għed mur tamel passaport. Mela inti, parti minnek, għed ġa cloud. Mela, u għamek u għandu raġun, u l-lek għaxiex, da għed jgħid, għal-Kamilu l-għala, who owns the cloud? Iktar il-video tijaw. Who owns the cloud? Mela għandu l-cloud, għandu l-informazzjoni, ħajkoll l-informazzjoni tijak. Tiġi hackable animal. Għax jekk inti hackjajdlek il-biometrika tijak li tagħmlek lilek bħala bniedem kollok, il-mixja għajnejk, il-ħabba għajnejk, il-fingerprints, id-daħqa, kollox bażikament il-biometrika tijak. Jekk jiena dawk ikolli tijak jien, nista' nagħmel bik li rrid. Bażikament. That's it. Ġifieri, ġaħħek jagħti. Ġaħħek jagħti. U morru, u din waħda mill-iżbalji li nagħmlu, immorru għand l-ID card office. Tajjeb, u jgħidlek, issa noħodlok il-biometrika ta' check facial recognition u l-fingerprints. U inti. Inti li għandek għazla. U inti tgħidlu. Li ma jkollokx passaport jew ID. Ma jkollok passaport u ID. Jew għandek għazla. Għax inti mbagħad jekk inti mbagħad tingħaqad man-nies u hemmhekk hemm bżonn laqda fin-nies, ittalla l-gvern il-qorti. Tgħidux li ma tinix mela lili tittoħodli l-informazzjoni tiegħi ta' ġismi u titfaħħa fi cloud li dik cloud tista' xi darba l-aħħar qatt tinstela. Tista' tgħinni li dik garanzija li dik mhux ħadd tinstela. Ma jistax dik garanzija. Xtax? U għanti tajtilu volontarament. Beh, la tajtilu mod volontir. Tortijak. Dik ma mort taqqab u tajdlu jina taqqab li mux problema. Issa tbati il-konsegwenzi tortijak. Mela il-problema qed tiġi minnu qas ta' knowledge u minnu qas tarfien tal-bliedem. Mela, Harari għandu raġun, għalinna minn qabel, għalinna minn qabel, u t-switch tħanna ġafija. Issa ġejna ħajki fil-għanis minn ħada, għaxin fimni, għandek ħafna ways biex tuħada, per esempio, bil-kamera li għanna unek, jista' jkun jaf il-facial recognition tijaj, il-leħen tijaj, il-lun għanna problema bl-AI bil-leħen. Jista' qed titkellem jien hawnhekk u jġib l-leħnien jien qed ngħid kontra il-pulizija pereżempju, jew I am lawixta, jew I am AI kapaċi jagħmel dik it-tip. Ma jkunx jien. Naħodlok leħnek jagħmlu bil-kompjuter perfettament, jiktiblu sentenza u dik is-sentenza li inti tieħ jgħidha. L-istess ton. Alla folja illum qed naqbduh biex naqbduh imma da qed jiżviluppa li ġifier l-AI miexja brata. Illi għasħat tkun taf fejn tisejjer u di perikoluża immens. Perikoluża, mezz, ġifiri, għamlek edin nitċajta u issa, u għalek Harari għandu raġun, u jek tarax dak il-video b'dak bissa bil-knowledge li għetna d-lilek jien, dejt veru għandu raġun dak. Dak kien profeta u għet jgħidli, u għax kien profetax, u jafu dal-affarijiet, ġifiri, l-lum għandek. U le mux profeta, ma. Mux profeta, għandu. Għax dawi l-lum, ġifiri.
Vizjonarju. Għal-mouthpiece tal-World Economic Forum. Ma issa hu owns the cloud. Mux għax huwa xi bravu, qed ixandar. Xandar imma fehmni hu owns the cloud. Jekk inti tarhom ġejjin dal-affarijiet fuq l-AI, u taf li inti id-data tiegħek se tinstalla. L-istess argument Mario, il-globalisti li qed jikkontrollaw dawk żmien ieħor konna ngħidulhom l-imperjalisti. U mbagħad minn imperjalisti il-kolonjalisti. U l-lum insejħulhom il-globalisti. Dawn huma l-istess ħaġa. Kull ma biddilna il-kliem. Hemm storja sibuha fuq l-internet. B'ritratt ħadula il-fingerprints minn fuq subajja. Sempliċi ritratt. Marru show cloud u sabuha, ovvjament. Le, ma rax jifhamlu ġifieri gabruh dar ritratt. Ħadula il-fingerprints minn subajja. Marru ġol. Ġifieri kan dek bib ta' barra inti u tiftħu b'subajk. Minn għalik li għandek il-password, għax finalment x'inhu finalment għal-password, inti da kollha password, ifissru. L-screen tuża. Mela issa bdejna bil-fingerprints, bdejna bil-facial recognition, bdejna whatever. Bil-ħabba tajnejk, titħol taras il-ħabba u tiftaħ. Mela dak huwa finalment la ħan speċaw fil-cat nuts. Fil-numri biex tiftaħ, għax daw kollha jiġu hackable. Daw ħajġu hackable. B'xi mod jew ieħor jħakkjawk. Inti mela lik secure għandek ħafna imbarazz, wieħed jgħidlek jiftaħlek kull minn. U jidħollok ġadda. U ħaġa kollu cat nuts. Insomma, mela. Jekk trid nista' ninkonkludi xi ħaġa. Konkludi inti, u mbagħad tgħaddu ma nafx hawn xi filmati. Mela, li nistgħu ngħidu basically fuq daw it-trattati huwa konċett sabiħ li nibżgħu illi nagħtu każ li ma jkunx hemm pandemiji u viruses u dal-affarijiet, nirrodu nu attenti imma illi ma jmurx daw il-viruses ikunu dumped fuqna. U daw in-nies jagħmlu business minn fuq darna, mhux ħaġa faċli la jkollok il-know-how li tikkrea viruses, tista' treaty ġdida jistgħu jagħmlu business kbir minnha żgur, għax inti jekk għandek tim ta' nies se tifittxu problemi se jsibuhom. At the end of the day, meta tħares lej da treaty li huwa treaty peżanti ħafna li jien u kienet ħafna għar milli llum, irridu nħarsu li l-cost factor, ġifieri aħna bħala pajjiż nistgħu neffordjaw nitlu daw l-ispejjeż kollha, aħna pajjiż żgħir, poplu żgħir, risorsi limitati, m'għandniex xi heavy metals, la għandna żejt, m'għandniex xejn partikolari. Is-Sustainable Development Goals li l-linkjaw jew se l-linkjaw ma da treaty l-ġdid huma goals meta tisma' titles tagħhom vera sbieħ, imma oġġett sabiħ xi kultant ikun fih piece ta' responsabilità. U responsabilta finalment huwa finanzjarju, jekk il-poplu jaħseb illi se jkollu ħajja bħalma kellu fil-passat, jien qed ngħidlu minn issa, sfortunatament, il-ħajja tiegħek se tinbidel kompletament, se jdawrulek il-ħajtek sotto supra, għax huma jixtiequ li jkun hemm ambjent sabiħ il-ellex u annimali u inċetti ma jmutux u pjanti ma jmutux u ilma jridu ilma safi u dal-affarijiet. Ma fir-realtà id-dinja hija magħmula li jissolvi l-problemi tagħha u jekk aħna bħala bnedmin maħniex kapaċi nimmantnuha niggarantilek id-dinja l-ekosistem tad-dinja teħles minna żgur. Probabbilment kif qed tagħmel diġà. Għax da triti għalija meta tħares li kemm hu komplikat naħseb jien se jġenninna. U forsi huwa parti mill-sistema li se jbiddilna il-futur qrib. Jiena mill-opinjoni tiegħi bħala bniedem involut b'ħafna affarijiet komplikati inħoss li għandna bżonn naqbdu dar kontratt jew treaty u
jekk ma taħraqix tqattaħħa biċċa, jekk ma trix tqattaħħa biċċa tfaħħa fuq l-iskaffa biex min jiġi wara jekk tgħidlu wara x'kienu se jagħmlulna. Imma fir-realtà aħna nies kapaċi m'għandniex bżonn dal-xkiel u komplikazzjonijiet kollha. Aħna sfortunatament kif bdejt dal-konverzazzjoni bdejna nitkellmu fuq da triti għax kellna biża, daħlunna biża li se jmutu ħafna nies bil-COVID. Il-World Economic Forum għamlu minn kollox biex il-COVID fuq kull settur tal-ħajja jiżviluppaw uffiċini u jissikkaw fejn se jmexxu d-dinja u aħna pes li kulħadd kien mbeżza inkluż il-Parlament tagħna nitkellem mal-parlamentali tagħna jgħidulna li ħadu deċiżjoni għax kienu beżana, imma llum nistgħu nagħmlu dikjarazzjoni illi ma kenniex għalfejn nibżaw ix il-mortality rate kien baxx redikolu ħafna daqs il-flu fir-realtà, forsi naqra iktar, u m'għandniex għalfejn nitlu ġodda l-xkiel li ndaħlu ħajjitna f'daw il-problemi li se jibdel ħajjitna kompletament. Mario, fidejki. Mela, jena, issa naddi għal-Rudolf, la biex jikkonkludi, jena minnaħa tiegħi kifet fil-bidu għal-kem dal-pandemic treaty u xnafjen, ija taddej, b'xorta, anke ma jaddix nemmen illi dawn lan tagħhom issa. Mort jew ieħor m'għaddux bil-bib għadlu metiqa għaliex din is-saħħa tas-Superintendent tas-Saħħa jekk ħajtu huwa jekk tiġi xi ħaġa tiġi xi pandemija oħra din eqpa' ċert illi ħadd imxi mal-istruzzjonijiet li joħorġu minn barra bħalma rajna diġà u hemm il-każ il-qorti tal-kawża kostituzzjonali fejn din id-dokumenti kollha li daħlet għax ġibithom għax imxiet fuq suġġerimenti, due diligence ma kien hemm xejn. Jiġifieri din jiena għalija b'dat triti u mhux b'dat triti jena nemmen illi dawn xorta ħajimxu fuq suġġerimenti li għaddu minn barra. Ġviri dik x'naħseb jien, issa għattaw xjew li ma nafx. Issa dik fidej l-Parlament Malti u nispera u nittama illi żgur illi l-Parlament tal-inqas jiddiskuti dan it-trattat. Issa tajjeb u ħażin irid jiddiskutih. Nispera għax niddubita kemm jifmu u niddubita jekk jifmu u mhix ħajifmuh da trattat, niddubita. Għandi d-dubiti. Għax anka jekk tindunaw għaw sentiment kbir. Illi jina naf, fiċċert, illi qegħdin isegwu daw il-programmi, qegħdin jisimgħu x'qed tgħidu, imma hemm fattur illi qegħdin jgħidu dawn il-level ta' conspiracy theory f'dak li qed jgħidu. Allura qishom qed jibżaw li jitħattu għaliex jekk jitħattu fuqu ħajġu qishom qegħdin jaqblu jew jassoċjaw ruhom ma dak li qed joħroġ f'daw forsi il-programmi oħra li qed tagħmel inti fuq programmi oħra, allura qegħdin joqogħdu pass lura, fimt? U din hija l-biża' illi tikun hemm attenzjoni. Din il-biża' li tkun hemm attenzjoni anki fl-informazzjoni li toħroġ minn diversi gruppi li tkun waħda veritiera kemm jista' jkun. Naqblux issa ngħaddi fidejk, Rodolfo. Xtaqt nieħu spunt dak li qed tiddi Mario li fl-aħħar mill-aħħar deċiżjonijiet jittieħdu mill-Ewropa, mill-gvernanti, mid-dipartiment. Illi l-importanti hija l-individwu ikollu daqsxejn saħħa. Mela, is-saħħa minn fejn ħad tiġi? L-ewwel nett mill-kuraġġ li ma toqgħodx tibża minn dellek. Għax jgħidlek għax hekk ma tibżax. It-tieni tarma ruħek bl-informazzjoni. Mhux u ma toqgħodx tibża illi xi ħadd ħajjajrek anti-vaxxer jew jarek conspiracy theories dawn il-merid kollha. Għax min jiġi joħroġ bil-labels għax m'għandux argument. Min flok joqgħod għall-argument li isma' inti semmejt hekk u hekk, jien ma naqbilx miegħek minħabba hekk u hekk. Le, x'jagħmel? Joqgħod jillejbiljak. Jgħidlek għax inti hekk, għax inti anti-vax, għax inti conspiracy biex jevita l-argument. Mela dak li jkun jinforma ruħu. Xtaqt li inti bħala konklużjoni tella l-aħħar klip
għax xtaqt l-nies jinformaw ruħhom. Not just protecting themselves, but reducing their transmission. Dak il-website fejn jistgħu jieħdu l-informazzjoni tal-adverse events, possible adverse events, ta' kwalunkwe vaċċin illi jeżisti. Għax in-nies ma jkunux jafu jgħidu ma x'jistgħu jkunu dawn il-reactions, l-adverse events, ngħidu bl-Ingliż. Imorru fuq dak il-website, jaraw kwalunkwe vaċċin illi ħajjieħdu huma, illi ħajjieħdu tfal, u minn dak il-website tistgħu taraw dak huma id-dettalji, l-informazzjoni illi qed tingħata skont il-liġi mill-manufacturer stess tal-vaċċini, ġifieri ma jiġix xi ħadd jgħid għax inti anti-vaxxer, dawk huma mill-manufacturing stess fuq il-websites tas-saħħa, mhux tas-saħħa ta' Malta, internazzjonali, fejn għandek dawk il-vaccines kollha dak li jkun inħeġġu imur jara qabel ma jmur jittaqqab jew jitaqqab it-tfal tiegħu, jara dawk il-reactions. Dawk il-side effects li jista' ikunu ma jfissirx illi awtomatikament, imma jista' jagħti il-każ, jinforma ruħu għax fl-aħħar mill-aħħar u jrid ikun responsabbli għas-saħħa tiegħu u s-saħħa tal-maħbubin tiegħu. Ekku, jiena naqbel miegħek perfettament, jiena naqbel illi l-individu għandu jiċċaqlaq, għax dana ngħidu kif inhi. Dat tal-gvern il-qorti jew bħalma insomma fil-każ kostituzzjonali tilħaq jgħaddu sentejn tlieta l-pandemija kun għaddiet in the meantime inti tlift iċ-ċans illi ssifer tlift għamel dawk is-sentejn maqful ġewwa. Ġifieri ħajtek bidlu jelek mill-lejl għan-nar, saret inġustizzja enormi. Per eżempju, fuq kien hemm nies anke waġġaw vaċċin dosa waħda ma ħarġitilhomx il-pass l-ispettur tas-saħħa u kellhom ċertifikat tat-tobba biex ma joħduhomx u din jien għandi l-provi. Tajjeb, ġifieri qed nitkellem hekk. Tajjeb jistgħu jfittxuni u ngħidilhom minn huma ma tħabbelx moħħok. U min kellu l-immunità għax ħal marda kienet l-istess inġustizzja miegħu illi da ma tteħx ġifi ma tteħx il-pass. U l-pass kien fejn nifsu tiġa inġustizzja totali. Da qatt m'għandu jkun, dak bħalma semmejna, il-Pfizer kienet taf illi da tieħu l-vaċċin ma tieħux il-vaċċin xorta daqqa xxeret il-mart, mela hemmhekk id-diskors ta' Dr. Regonesi fejn inti jaqa' il-binja kollha tal-pandemija sewwa, ġifieri da għandek dak ġi saret inġustizzja from A to Z. Ġifieri l-individu jiena nħeġġeġ l-individu irid jiċċaqlaq, jekk mhux ħaġaq l-individu bil-pandemic treaty. Bil-pandemic. Ma jibżax u jibda jinforma ruħu u jibda jaqra u l-vaċċini kollha u mbagħad jaraw jiddeċidiju. Mhux joqgħod jibża għax anti-vaxxer. Da ngħidu kif irid. Dak li hemm mektub. Da ngħidu kif irid. Għax qatt ma jidri jgħidu, irid imur, imma issa għandhom il-website u jista' jaraw. Għax da ngħidu kif irid u anke darba qajjimnija meta kien hawn Giancarlo Soler u kien hawn l-avukat Mikael Figallo Adrik. L-istess, għalli s-saxħa li kella spettur ta' s-saxħa, sa' tagħmel din u fil-verità għamlet għar mill-li jordnat il-ħu. Per eżempju, li tmur bil-maskla waħdek fil-ġnien, li tmur waħdek fil-massa tistat, li tmur timxi da affarijiet tal-ġen. Mario, ta' 5 snin, jimxu bil-maskla, meta hu ma rekomandax il-massa taħt il-5 snin, nies ġebdu u jibsu fil-maskla, ma tmurx. U Mario, tinsiex illi s-suprintendenza kella s-saħħa, Alla jbierek, talaqlek il-qorti. U fejn kienu n-nies? Fejn kienu n-nies? Ġifieri l-imħalfin ma jistgħux jaħdmu. Mela fejn hija l-indipendenza tal-ġudikatura? Għall-inqas tagħti rekomandazzjoni u mbagħad tħalli l-imħalfin jiddeċidu jew tħalli l-President tal-appell, il-President tal-qorti jieħu deċiżjoni fuq il-partit tiegħek. Mhux tmur tgħidlu x'għandu jagħmel u tajlu bil-fors trid tagħlaq, xiġifieri, qed tagħlaq il-qrati għalqu il-ġudikatura u hemm il-bilanċ suppost bejn il-poterijiet, il-balance of power. Fejn kienu n-nies, Rodolfo? Fejn kienu n-nies? Taħanek fejn kienu n-nies jien. Il-nies kienu qegħdin fuq Facebook jikkondannaw il dawk in-nies li kienu qed jipprotestaw. U meta l-protesta tħassret
tajjeb li kienet kontra l-Kostituzzjoni, dik il-protesta li tħassret tal-24 ta' Lulju, tajjeb ngħiduha, tajjeb għax 5 ijiem wara saret protesta qudiem Kastilja u dik ma tħassrex dakinhar kienet tal-aħħa Manuel Delija. Dik il-protesta ma tħassrex. U taf li l-għala kienet illegali li tħassretu. Għax il-meetings ordinance tgħidlek illi l-Kummissarju tal-Pulizija jista' jipprojbixxi protest fuq bażi ta' ordini pubblika u mhux fuq saħħa. Ma 5 ijiem wara ma tħassrex. Qatt ma kellu l-poter iwaqqaf protest. Mhux inbilli kien hemm xi regolamenti tas-saħħa, dawk ma kinux ir-regolamenti li kienu supposti linji gwida tal-Kummissarju tal-Pulizija. Il-Kummissarju tal-Pulizija kellu biss il-jiet skont il-meetings ordinance. Għax il-meetings ordinance qed tirriflettilek id-dritt fundamentali li tista' tipprotesta. Intant il-protesta. Allura ma tistax bypassja il-meetings ordinance. Il-meetings ordinance qalet fuq public order tista' tipprojbixxi mhux fuq. Eżatt, intant il-protesta. Allura dik kienet kontra 100%. Infatti il-protesta tħassret għandna nies qegħdin jittallaw jista' jħallu 3,000 euro kull wieħed, dawn minħabba il-protesta, il-Prim Ministru dil-ġimgħa bil-witch toast ħareġ jgħid għax arrestaw lill-Andre Kallus tal-graffiti wara li mar fuq tas-siġara hawnhekk jilmenta u ġast kemm żamm daqsxejn mal-dina u ħedula mal-fens x'kienet u arrestawh insomma u ħareġ jgħid il-Prim Ministru li kulħadd għandu dritt jipprotesta huwa dritt kostituzzjonali li tipprotesta għandu raġun. Fejn kien fl-24 ta' Lulju tal-2021 il-Prim Ministru? Fejn kienu n-nies? Il-nis kienu fuq Facebook jikdbu illi tħalluhom xi protestaw, arrestawhom, għamlu l-body cams u kienu qalu fuq gazzettieri tlakarhom fuq il-gwida jikdbu li l-pulizija jissa bil-body cams u dawk li protestaw ħajjitres u l-qorti. Fejn kienu n-nies? Fejn kienet in-nies? In-nies ma kemm kien. U n-nies muħad tkun tarġam kien u nitgarantilek minn issa jekk tarġam għala pandemija oħra ħajġa jkun hemm l-erba' minn nies tas-soltu jipprotestaw li ħajġu injorati mill-maġġoranza, però id-dritt tal-għażla rridu niġġieldu għalih. Akkozz ta' kollox. Issa jekk in-nies trid tarja toqgħod kwieta u toqgħod id-dar u toqgħod tajjarna u ma tajjarniex. Imbagħad wara jiena għalhekk ma nitkellemx fuq il-konsegwenzi għalfejn għax jiena għamiltu int il-konsegwenzi għażiltu int. Ma tafx x'inhu Mario, tiftakar it-traċedja tan-Naziżmu u tal-Faxxiżmu u kemm kienu jgħidu fejn kienu l-Ġermaniżi għalfejn ħallew il-Hitler jiġri bihom. Għall-inqas għall-istorja min jiġi snin wara jgħidu isma' dawk l-erba' tiqtates għall-inqas kienu din jitkellmu. Kellimna għal-fini tal-istorja jekk inti ħadd tipprova tiġġieled tad-drittijiet tiegħek għall-inqas hemm nies li qegħdin jitkellmu u mhux jiġu jgħidu isma' fejn kienu li jitkellmu. Għall-inqas ikunu ġilidna d-drittijiet tagħna u nfakkar għax din dawn affarijiet tifakkarhom u nrid nibqgħu nfakruhom għax huwa importanti għax xi darba dawn ħajġgħu jiġru. Żgur ħaġa jiġru, iġġidna drittijiet tagħna u kellna n-nies fuq il-mezzi tal-medja li kienu kontra li aħna niġġieldu drittijiet tagħna u meta kienu qed jaraw il-kummedji tajjeb fuq tal-linja balla nies u mbagħad ma jħallix titla' jew tmur ġa festival tajjeb u ħarġu anke l-artisti b'dak il-proġett illi rridu jagħmlu illi n-nies mhux vaċċinata ma jitlux, infakkar kien jismu bħalissa Restart. Tajjeb dal-proġett Restart, mbagħad mbagħad għax li huma rridu jibqgħu jaħdmu imma jitlu biss il-vaċċinati. Tajjeb infakru. Tajjeb, u mbagħad kellna nies fuq il-mezza xandir, tajjeb anke Assis li ħareġ jgħid illi dawk li ma ħadux il-vaċċin huma perikolużi għas-soċjetà. U dik kienet perikoluża immens li inti tgħid u mbagħad ħareġ jgħid Bonaci fuq il-programm tiegħu illi ma jirkebx fil-lift. Tajjeb, fil-lift għandu dritt illi ma jirkebx fil-lift ma nies li maħdux il-vaċċin. Dik perikoluża kienet. Immaġina din li baqgħet sejra fi żmien, li baqgħet sejra
f'numru ta' snin. Tiġi inti għastis toħroġ fit-triq. Tiġi inti jisibek bniedem, forsi jismu minn daw il-parrieri li għandna perikolużi u jtik xaba. Għax dik indawax il-vaċċin u jaħbat għalik. Kollox huwa possibbli. U jaħbat għalik. Biex juqqas ċaw li laqqas biss twaqqaf il-tixrit bil-vaċċin. Imma l-ħadd ma jimħat illum. Il-binja waqqa. L-argument tagħhom waqa' għal kollox. Ditrittajt Rudolf u Mario, meta bniedem ħal vaċċin għandu timeline appena li għaddu 6 xhur. U ma jsiru unvaccinated, ġifieri mhux qed ngħidu xi ħaġa spettakolari, ma forsi daw jasmu li jibqgħu mentalment vaccinated. Ma fir-realtà huma jispiċċaw bħal bniedem li ma ħax vaċċin. 100%. Għax kienu żvijati. Għax kienu żvijati. Qalu ħudu l-vaċċin u tkunu covered. Umbat wara li kunu ħadu, għalu isma dan issa ħajiskadi. Għal-VRT il-karozza. Dekonna għet negduwa fil-sena 21 ħana. Nodu attenti ma nispiċċawx hekk fil-futur, għax inti meta jkollok l-AI u għandek il-green card u għandek il-sistema fil-mobile, jista' jwaqfek f'nofs triq, jista' jarek ħadd il-vaċċin jew le skont il-pandemija. Paċert li 90% tan-nies ħajaċċettaw jarġaw kollox bħalma kien. 100% ngħidlek, jekk mhux ngħidi. Ħarsu lejn dokument kull paġna 1000 adverse effect dak li ngħidilkom. U toqgħodx tajdu mbagħad ara xi ġrali u qed ngħidlek aħjar għalik. Għax ma smajtx minna. Jien deġa qed ngħidlek. Jiena l-għażla tiegħi għamilta. Jagħtaw mhux għall-flus, jagħtaw biex niftilkom għajnejkom. Jiena l-għażla tiegħi għamilta iħalluna fil-libertà, jieħdu li jridu, ma jagħmlux restrizzjonijiet. Jekk jagħmlu restrizzjonijiet, ħanenżel għall-gwerra. Issa, jekk huma jridu jimxu. Aħna dmirna minnieh. Jekk huma jridu jimxu bla restrizzjonijiet u jagħmlu xi jridu li jridu l-mediċina whatever li jridu. Jieħdu minn irid, jiena ma nira qas nitkellem jiena għalija. Jiena għalija ma mhux ħallu qatt ngħid għax dit qabbat hekk, u ġdix fija hekk, u ġdix ma fijiex hekk jiena. Ma bisfort xejn. Jiena jagħmlu huma u kulħadd għandu moħħ, kulħadd jaħseb u mbagħad. Ma lek hija importanti Mario li n-nies jinformaw ruhom u jaqraw fuq l-effetti għalli mbagħad jistgħu jiddeċiedu. Mbagħad jiddeċiedu tajjeb u ħażin. Imma l-inqas jaqraw mhux jemmnu għax fid-dinja ma tista' in-nies jaqraw u jinformaw ruhom. Issa għandhom dak il-website u minn dak il-website għall-inqas jmorru forsi tista' tellgħu anki tellajtu x'imkien fejn tellajtu xerjajtu fuq il-link. Jaraw il-konsegwenzi, il-possibbli konsegwenzi, l-adverse events, li ngħidu bl-Ingliż, possibbli tal-vaccines kollha illi ħarġu. Mbagħad jieħdu deċiżjoni. Jien anke fuq il-kwestjoni jiena ma naqbelx. Għall-inqas tiġi informed consent, u mhux uninformed consent. Jien anke fuq il-kwestjoni ħanejda naħseb l-ewwel darba. Din qed jgħidu għax middak u mitliħor u middak bil-vaċċin u middak. Jiena jekk ma jiġix bniedem ġew. U jiġi jgħidli missieri, ħija, oħti, kuġinti, it-tifel tiegħi miet minħabba l-vaċċin, jiena li għamot imut ħadd. Jiena li għamot imut ħadd. U jista' jgħidu mhux terbu kanser. Kien hemm l-awtopsija ħasra. Jirriżultaw. Ja, ma qed imut ħadd ġifieri għax mietu nies. L'aqwa prova hija l-awtopsija. Il-provi dokumentati. Tista' tikkonkludi illi ċerti nies mietu bil-vaċċin. Dik l-aqwa prova forensika li qatt jista' jkoll. Għandna provi u għandna nies illi dokumentati illi mietu bil-vaċċin. Dak dokumentati, imma dak dokumentati għax kien hemm xi ħadd illi ressa il-gvern l-autoritajiet il-qorti. Per esempio kien hemm każ ta' kan mużiċista Ingliża, Vicky li kien jisimha, u resqet mitila il-partner tagħha għax ħala AstraZeneca u resqet il-gvern il-qorti, għas kienu miż-żewġin, imma peress il-partner in job. Għalt li jiena ma ngħidu dak ma nistax nibqa' nagħmel il-job tiegħi, u rebħitlu xi 250,000. X'int tal-lajnija fuq l-aħbarijiet din konna tal-għajnija fuq PM News. In-nies, fake news dik, ma kienx fake news, kienet veru. Ma kienx fake news, kienet veru l-istorja. Dan nies ma jemlux. Jena Malta, għax jena smajt ħafna nies, jgħidu għax dak mitbek, jena li ma mitħax xejn, għax jekk ma jiġu xawnek jgħidu li jew joħorġu daw in-nies jagħmlu kawża lill-gvern jew jinnaf xi ħaġa. Barra minn Malta jieħdu l-flus. Hemm kont. Anke Malta naħseb jieħdu l-flus. Jekk ifittxu l-gvern, immaġina. Nassumi l-gvern ikollu ħallas. Imma barra minn Malta hemm kont apposta
Għal-COVID damage people, Allura, għal Malta li għanna. Għax mux vera għatimutu bil-vaċċin. Mux vera għatimutu bil-vaċċin. Għax ma jidux jaċċetta. Għanles ma t-tine provi, mux vera għatimutu. Iwa, ħares lej dan dokument. Jek għaw xi tabib jgħidli mux għatimur bil-vaċċin, ħares lej l-adverse effects. Jek ma tixtambu 1+1 is 2, allura inti setajt ma miġ bil-vaċċin, mid bit-trombozi, zgrazzi. Imma u jgħidlek trombozi. All right. Ma kemm morru l-qorti? Kemm morru orda u n-nies, kemm morru qorti jien, u ngħidlu sur maġistrat, qed imutu n-nies bil-vaċċini li ġib l-provi. Għax it-tabib qed jibża. Ġib l-provi. Ħa ngħidlek it-tobba tibża u t-tort jaqa' fuqhom. Mhux ġib l-provi, għasta l-ħadd. Għalhekk, għax għandha waħda Mario. Għaw qiegħda kollox, it-tobba mbeżżajn illi m'għamlux informed consent sura ta' nies mal-poplu Malti kollu. Allura rridu għamlu ċerti li m'hemmx vaccine deaths, wieħlif wieħed Alla jbierek, ma barra minn Malta li lejjef meta imutu, għaw Malta wieħed biss. Imma issa għandhom biex joħorġu minn ġodlam u jiddefenduna, nisperaw, meta noħorġ ir-rapport jien. Jiena xinara nemmen u xinara n-nies jibdew iċċalqu u joħorġu jibdew jgħidu għax jien midbek u dak midbek u dak midbek u jibdew jagħmlu iftħu l-kawżi u mbagħad nibda nemmen l-nies qed imutu bil-vaċċin unless il-Maltin għalmenu. Unless li ma jiġix hekk jiena li hemm meta jmut ħadd. U mux tussonni mutu bis. Mordu, ħat ma tkellem. Adolfo, ħat ma tkellem. L-axar bil-axar, in-nis jafu xedin. Ħat ma tkellem. Jitfu Facebook jikbu għax jena ħosni għajjena, għax jena ħosni għajjena. Imma ħat ma jitkellem, ħat ma jgħamil kawza. Xiex tiswa? Paroli fil-vojt. Le, ma jek imut l-ek it-tifel, seta fit-ċert, għat naxxanorik il-fatti illi seta imut bil-Pfizer, għandhom bżon. Jgħamlu pressjoni u ma jaċċettawx li miet b'qalbu biss. Miet b'qalbu biss għax il-Pfizer għamlitlu l-muskulu tal-qalb dajjef. Rridu jitolbu l-autopsi, bravo. Rridu jitolbu l-autopsi. Bravo. Fittex, titlob l-autopsja, mbagħad ikollok xi ħaġa f'idejk fil-qorti. Isma' l-autopsja. Għandek uphill. L-autopsja titfittex, li tkun trid tfittex. Le, ma jisibux, Mario, jisibu l-problema. Le, jisibu l-problema. Ma tagħmel autopsja, jekk inti tgħidha miet bil-COVID titfitta għaw b'xi sustanza, titfitta xa sustanza. Jek inti wasal biex jgħidlek il-liver. Jima xifizir l-autopsi. U tinduna il-problema l-liver u side effects tal-Pfizer. Il-patologi jafu x'għandhom jagħmlu, jiġifieri jridu jfittxu il-cause of death tu. Maħna maħnissi naċċettaw treaties, blood doċ, rasna jisna ġol-art, u maħnis se naċċettaw, jien minnħati għajżgum se naċċetta, jiena għalija meta se niffermaw dak it-triti u se jiġu fuq jgħidu li bil-fors, jiena għalija jissu qed kreaw crime kontrija u l-liġi proteġini biex jien niddefendi ruħi. Qed nagħmilha ċara. Mela, ringrazzjak Rodolfo, għamilna diskussjoni u oħriġna mis-suġġett ma nafx kemm il-darba. Imma insomma naħseb din ħatkun tal-aħħar għalissa għax issa ħanajlek. Ħalibda noħorġu ħafna minn suġġett nistennew li tiġi li jkun hemm li jkun hemm inti għandek diversi programmi oħra jgħaddej fuq f'stazzjonijiet oħra, jiġifieri xorta qed jinformawhom. Minn din time nistennew illi jasal Mejju u mbagħad narġgħu jew nara qabel u nkomplu naraw x'ikun ħareġ u x'ma ħareġ u mbagħad niddiskutu fuq dak fuq il-mejjet inkantaw ngħidu bil-Marti ma insomma. Diki, grazzi, Dr. Rodolfo. U ringrazzja t-telespettaturi ħajaraw dar-programm. Niskuża ruħhom magħhom għax ħejġuna kemm darba mis-suġġett, imma naħseb għandhom 6 episodi li jistgħu jaraw u jippruvaw jifhmu dak li konna qegħdin inwaslulhom. U bħalma qed ngħidu dejjem l-aħħar mill-aħħar naħseb binna hawnhekk kollha kemm aħna illi l-individu irid iqum fuq saqaħ u jsabbat saqaħ mal-art u mbagħad m'hawnx conspiracy theories hawnhekk. Qed nitkellmu fuq ir-realtà. Mbagħad jagħmlu jinformaw ruħhom. Eżattament. Insellem il kulħadd. Grazzi, il-lejla tajjeb.